Lodwa it-tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu magħna l-lun il-ġimgħa 27 ta' Mejju, l-ħin id-9 u ftit minuti. L-lun intqajna flimkien sabiex intom tagħmlu l-għażla tagħkom għadħul fil-tieni sena kindergarten. Nirringrazzjakom il-qudiem tal-parteċipazzjoni tagħkom fil-laqgħa li kellna l-bieraħ bi preparazzjoni għal dina il-sessjoni li għandna dolodu. Il-programm tagħna dolodu huwa li qabel xejn, qabel ma nibdew propju il-reġistrazzjoni u l-għażliet li intom se tagħmlu tal-iskejjel, għandna polza ċkejkna li se nispjega x'inhi, wara mbagħad nibdew mill-ewwel ir-reġistrazzjonijiet tagħkom. Għalhekk mingħajr ma ndum iktar ma dan nagħtu bidu billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Tolbuk mulej għal dawn it-tfal ċkejknin li qegħdin jikbru l-eżiż ta' dawn il-ġenituri li l-lum se jażdulhom skola għalihom. Nitolbu għal ġenituri tagħhom u għall edukaturi li huma jiltaqgħu magħhom. Nitolbu Sitna Marija biex takkumpanja kemm l-tfal u anke l-ġenituri u l-edukaturi fil-mixja tagħhom ta' trobbija u edukazzjoni. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek. Birkenti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija, Malla, tlapalina mitimbik, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Ġesu Giuseppi Marija itolbu għalina, fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela kif għattilkom fil-bidu, qabel ma nagħtu bidu għall-għażliet tal-iskejjel li intom se tagħmlu, għandna polza ċkejkna li tirrigwarda l-subien fl-ewwel sena kindergarten. Din hija polza ta' tifel li għall-ewwel meta saret l-applikazzjoni kien qiegħed mal-każijiet serji. Matul ix-xhur irriżulta li dan it-tifel ma hemmx għalfejn jibqa' anzi m'għandux jibqa' mal-każijiet serji, għandu jkun ma' tfal mainstream u peress li ma sarx ma inkludejniex fil-polza li kellna ta' tfal tal-mainstream sa ntellaw polza kif hemm stipulat fir-regolamenti għadħu għal meta jinqalgħu inċidenti bħal dan. Ovvjament mhux se ssir il-polza kollha mill-ġdid, imma kif jgħidulna r-regolamenti ħantellaw propju numru għalih kif se ngħid. Għandna envelopes li fihom in-numri mill-0 sal-1 jew sal-9 skont il-każ issa nispjega li jirrappreżentaw għandna envelop jirrappreżenta il-mijiet, envelop ieħor jirrappreżenta l-għaxriet u għandna envelop ieħor li jirrappreżenta il-waħdiet, il-units. Sewwa minn kull envelop se ntellaw numru u bekk jiġi ffurmat in-numru ta' dan it-tifel. L-applikanti għadħul fl-ewwel sena kindergarten kellna 490. Għalhekk fl-ewwel envelop li jirrappreżenta il-mijiet għandna il-numri mid-0 sal-4. 0, 1, 2, 3, 4. Tajjeb, issa ħantellaw propju l-ewwel numru u ħannaraw li ma numru se jkun minn dawn sabiex jiġi ffurmat in-numru ta' dan it-tifel. Ekku, il-numru huwa 3. Għas-sodisfazzjon ta' kulħadd, nispera li qed nurih tajjeb, ħanuraw il-numri kollha li kellna f'din il-kaxxa sewwa biex kulħadd ikun jaf li kien hemm l-4 numri. Mela it-3 huwa n-number ta' dan it-tifel. Għandna it-0 li kien ukoll allura f'dan l-envelope f'din il-kaxxa. Għandna il-1, 0 il-1, nagħmilhom hekk. Għandna it-2 ukoll sewwa kien ukoll kif nistax inżomm it-tlieta f'daqqa, nipprova. U għandna wkoll il-4. Dawn huma l-4 numri li kienu fil-kaxxa sewwa u tela l-ewwel wieħed it-3 għal dan it-tifel. Issa, maħlu 3. U issa ħantellaw it-tieni numru li jirrappreżenta l-10. Dan l-envelop issa fih mid-0 sad-9 tajjeb, fih mid-0 sad-9 u se naraw li ma numru se jkun ta' dan it-tifel. Ekku qed nippreparaw il-kaxxa rawqa wieħed barra u nkunu daħħalnihom kollha
fil-kaxxa trasparenti u issa jitla wieħed minnhom. Ekku, grazzi. It-tieni numru ta' dan it-tifel li jirrappreżenta l-10 huwa n-numru 2. Sewwa mela għandna 300 u xi ħaġa fuq l-20. Ħanuru wkoll li fil-kaxxa kien hemm in-numri kollha mid-0 sa 9 sewwa. Mela għandna 6. Yes. Il-wieħed, 6. Id-9. L-4. Wieħed. Il-5. Is-7. All right. It-3. U 8. Ħan nifrixhom fuq il-mejda u mal-ġembi in-nutar biex laqqasna l-aħħar numru, skużawni, id-0 qiegħed hawn ukoll. Ħan nifrixhom fuq il-mejda biex nkunu npoġġuhom fejn xulxin biex nkunu ċerti li kollox kien hawn ta' għandna 0, il-1, it-2 huwa dak li tela, 3, l-4, il-5, 6, 7, it-8 u d-9. Tajjeb nutar. Ekku għanna l-10 pratikament huma wieħed minnhom tela fit-2 u dan tu hemmhekk sewa dawn hemmhekk. Dan in-numru 2 mela 3-2 u ħanaraw issa wkoll mid-0 sa 9 u nkunu ffurmajna mid-0 sa 9 sewwa. All right. Grazzi Gej. Grazzi, u l-tielet numru li jirrappreżenta l-waħdiet huwa n-numru 3. Mela il-numru ta' dan it-tifel huwa 3-2-3. 3-2-3. U verifikaw li kellna n-numri kollha il-wieħed. Forsi tiffirmah fuq. Yes, all right, thank you. Il-5. All right. Il-6, għanamlom fuq il-mejda, nista' nifrixhom mill-ewwel. Is-7. Id-9. L-4. It-8. U id-0. Id-0, jonqosna l-aħħar numru li huwa it-2, naħseb u xekk. It-2 u jkunu tellajna l-10 numri mid-0 sa 9 u dak huwa number 2. 2. U għadin kollha hawnhekk sewa nutar. Ekku, dan huwa n-numru tat-tifel 3-2-3 tajjeb u hekk għamilna din il-polza ċkejkna. Naħseb jien nistgħu mmexxu u jien nisposta ftit ruħi nibdel man-nutar u nibdew l-għażliet. Ma nafx hekk għandniex xi ħadd fuq il-polz fuq il-linja, il-postijiet li għandna disponibbli għalikom dolodu huma dawk li aħna għadnilkom il-bieraħ nista' nirrepetihom. Sana Luigi għandna 8 postijiet, St. Angela Msida għandna 9 postijiet, St. Angela Rabat għandna 9 postijiet, St. Angela Ħażabbar għandna 10 postijiet, St. Dorothy Slima għandna 4 postijiet, St. Dorothy Ħażabbuċ għandna 6 postijiet, St. Francis Santa Lucia għandna 18 il-post, St. Francis San Juan għandna post wieħed, St. John Antid għandna 16 il-post, St. Joseph Blat al-Bajda għandna 26 post, St. Joseph
Paula għanna 9 postijiet, St. Joseph Slima għanna 14, St. Monica Mosta għanna 26 post, St. Monica Gżira 37 post, Teresa Nuzzo għanna 7 postijiet. Kollox għanna total ta' 200 post. Ma nafx hekk għandni xi ħadd fuq il-linja. Yes, Lodwa tajba sur Bezzina. Hello. Sur Bezzina. Hello. Hello. Ma nafx hekk għadux fuq il-linja sur Bezzina. Infakkar li yes, hello. Grazzi. Tista' tgħidli li ma skola trid li Eli Bezzina tibda tattendi, Bezzina tibda tattendi s-sena d-dieħla? Sana Luigi, grazzi sir, grazzi, nirringrazzjak. Thank you, lillek ukoll. Melek u għanna l-ewwel għażla u għal Sana Luigi ta' Bezzina. Naddu għat-tieni tifla li yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Sera. St. Monica Gżira, grazzi Sinjura, grazzi. Grazzi St. Monica Gżira. U issa ngħaddu għat-tielet post fejn għandna lill-Sinjura Luisa Zarb, nittama li qiegħda fuq il-linja wkoll. Nfakkar li jekk ikun hemm bżonn tistgħu iċċemplulna fuq in-numru 79990271. Tajjeb, dolodu bdejna din is-sessjoni b'dawn l-għażliet tagħkom. Għandna yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Luisa St. Monica Mosta. Grazzi, Signora. Grazzi. St. Monica Mosta. Għal Luisa Zarb. Ninformakom li maġembi għandi l-notar Robert Aquilina li bħali qed jisma' wkoll l-għażliet li intom tagħmlu u jieħu nota wkoll fuq yes. Yes, bonġu sur Kutajjar. Bonġu. Alaja. St. Monica Gżira, grazzi, nirringrazzjak. Grazzi, li l-ek ukoll. Bye. Mela St. Monica Gżira għal Alaja Mari Kutajjar. U sena. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Good morning, għal Elisa St. Aloysius. Grazzi, Signora, grazzi. Sana Luigi St. Aloysius għal Elisa May Grima. U sanaddu għal sit post li fejn għanna l-AV Azzopardi. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' din it-tifla. Yes, Lodwa tajba, Signora. St. Monica Gżira. Grazzi, Signora, grazzi. Bye. St. Monica Gżira. U hekk jien lejt l-ewwel paġna, jiċċekkja li n-notar jara li naqblu fil-dak li ktibna, sewa jaqbel ukoll ma dak li intom għażiltu dak li qed taraw fuq l-iskrin. Yes, Lodwa tajba, Sinjur. Bonġu. Għal Katrina. St. Joseph Slima. Grazzi, sir. Grazzi. Bye. St. Joseph Slima. Mela St. Joseph Slima għal Katrina Gallia, tajjeb. U issa ngħaddu għat-tmien post fejn għandna lil Eleanor Victoria Borg, qegħdin inċemplu lil mama tagħha. U ħannaraw se tkun l-għażla ta' dawn il-ġenituri għal din it-tifla. Nirringrazzjak, yes. St. Aloysius, grazzi Sinjura, grazzi, lilek ukoll, grazzi. St. Aloysius għal Eleanor Victoria Borg, tajjeb, u sanaddu għal Tiffany Kalleja li tinsab fid-9 post, tinċemplu lil-mama tagħha ħannaraw. Yes, Lodwa. Mela, għal Tiffany li ma skola, Sinjura. Bonġ.
St. Aloysius College. Grazzi Sinjura. Grazzi. Mela St. Aloysius għal Tiffany Kalleja u issa ngħaddu għal Anna Camilleri li tinsab fl-10 post. Ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha tinċemplu propju bħalissa lil mam. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Sana Luigi, grazzi Sinjura, grazzi, vabbè. Sana Luigi għal Anna Camilleri u issa ngħaddu għal Luna Aġus. Luna Aġus li tinsab fil-11 post. Yes, l-għodwa tajba Sinjura. Good morning għal Luna. Sana Luigi, grazzi Sinjura, grazzi, good day, bye. Ġurnata tajba. Sinjura Ġus u s-sedin inċemplu l-Sinjura Tabone, il-mamma ta' Katrina Tabone li tinsa fit-12 il-post u kif namlu dina l-għazla u koll jen nkun imlejt it-tini paġna. Għandi 33 paġna għadna fil-bidu, pero grazzi għal kooperazzjoni ta'kom diġa badna ritmu tajjeb u mixin sewa. Tinċemplu l-mamma propju bħalissa ta' Katrina Tabone. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. L-għażla tiegħekkom St. Francis Santa Lucia. Grazzi, Sinjura. Grazzi, babè. St. Francis Santa Lucia. U hekk imlejna paġna oħra, tieni paġna. U ngħaddija lin-notar li wara li jiċċekkja jgħaddija lis-Sinjura Diane Mercia. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Joy. St. Monica Gżira, grazzi Sinjura, grazzi St. Monica Gżira għal Joy Bonnici Colombo. U issa ngħaddu għal dik li qiegħda fil-14 il-post Giulia Marie Galia. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tagħha. Kont ngħidilkom li wara li n-notar jiċċekkja l-karta tiegħi bl-għażliet tagħkom. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Giulia Marie. St. Aloysius, grazzi Sinjura. Grazzi, auguri. Sana Luigi għal Giulia Marie Galia, issa ngħaddu għal Manuela Sammut li tinsab fil-15 il-post. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Good morning għal Manuela. St. Aloysius, grazzi Sinjura, grazzi. Sana Luigi għal Manuela Sammut u direzzjonijiet tajn li jekk imtliet l-ewwel skola. Nimmaġina li għal-iskola ta' Sana Luigi ħanaraw minn huma l-istudenti li għażlu ħajbdew jattendu din għall-iskola. Ekku reġija fuq l-iskrin tatina l-lista ta' dawn l-applikanti, għandna lil Bezzina, Elisa May Grima, Eleonor Victoria Borch, Tiffany Kalleja, Anna Camilleri, Luna Aġus, Giulia Marie Galia, Manuela Sammut. Dawk huma it-tfal li se jibdew jattendu Sana Luigi is-sena d-dieħla. Aħna l-għodwa tajba. Good morning for Mary Lourdes. St. Dorothy Zabuch. Thank you, good day. St. Dorothy Zabuch għal Mary Lourdes Rafik tajjeb u s-sanaddu għal Juliet Zarb. Fil-numru 17 se naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tagħha. Hekk mela naqsa tliet skola, ġifieri naqset daqsxejn l-għażla l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. St. Monica Gżira, grazzi Sinjura, grazzi. Nglilek ukoll. St. Monica Gżira għal Juliet Zarb. Issa din inċemplu l-mamma ta' Mia Falzon li tinsab fit-18 il-post u sa naraw se tkun l-għażla tagħha. Fakkarkom ukoll li l-għana għal-qed skola
Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Almija. Saint Francis Santa Lucia, grazzi Sinjura, grazzi, ġurnata tajba. Mela Saint Francis Santa Lucia għal Mija Falzon u jekk jien imlejt ukoll paġna oħra, paġna 3 minn 33 ifisser baqa' 30 paġna oħra. Nibdew paġna 4 u fl-ewwel ta' din il-paġna għandi lil Kate Healy. L-odwa tajba, Sinjura. Saint Monica Gżira, grazzi Sinjura, grazzi. Mela, Saint Monica Gżira għal Kate Healy u issa ngħaddu għal Emma Liddell. Emma Liddell li tinsab fl-20 post, ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha u nkomplu b'dan il-proċess. Wasalna diġà l-odwa tajba, Sinjura, għal Emma li ma' skola St. Joseph Blata il-Bajda. Grazzi, Signora. Grazzi. Bye-bye. Ekku għanna zloħra u s-sanaddu għal Martina Merċija li tinżaf fil-21 post. ħanaraw l-għazla tal-Sinjura xini u il-ħin bħalissa huwa l-10 naqs 7 minuti. Ifisser li pratikament ilna kważi 20 minuta online u l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Martina, Saint Monica Gżira, grazzi, Sinjura. Ġurnata tajba, Saint Monica Gżira. Għal Martina Merċija. Sanaddu għal Aurora Marija Attard. ħannaraw l-għazla tal-ġenituri tagħha. Aurora tinsab fil-post 22. U għal-kem kena polza ekstra. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu, għal-Aurora, Saint Dorothy Zabbuċ. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Thank you. Saint Dorothy Zabbuċ, għal-Aurora Marija Attard. U s-sanaddu għal-Laura Healy. Li tinsab fit-23 post. ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha. U dan. Nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom, għaddejjin b'ritmu tajjeb u għalkemm kellna polza fil-bidu. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu. St. Joseph Blata il-Bajda. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Joseph Blata il-Bajda għal Laura Healy li tinsab fit-23 post u s-sanaddu għal Kate Saliba li tinsab fl-24 post. U Kate Saliba fisser li nkun imlejt ukoll ir-raba' paġna minn 33. Aħna nżommu rekordaw tal-għażliet tagħkom kemm l-uffiċċju minn fejn iċemplulkom anka hawnhekk mill-istudio għandna l-ismijiet jiġu kkupjati wkoll fuq il-listi li għandna għal kull skola u kull lista tal-kull skola tindika hemm postijiet biżżejjed daqs kemm għandhom postijiet vakanti. Wara dawn l-għażliet tagħkom jiddaħħlu wkoll jinkitbu wkoll fuq il-database tagħna li għandna fuq il-computer li servina biex imbagħad aħna noħorġu l-listi li għadha jiġu pubblikati fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja tajjeb u anke tkunu tistgħu issibu recording ta' dina s-sessjoni. Bħalissa din inċemplu lil mamma ta' Kate Saliba, numru 24, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha. Mela mixin tajjeb għandna n-nies li qegħdin iċemplulkom minn qabel, nfakkar li hemm daqsxejn ta' differenza fil-ħin bejn dak li jkun qed jiġri ġewwa l-istudio u dak li tkunu qegħdin taraw fuq l-screens tagħkom. Dejjem jgħaddu ftit tal-minuti, din hija parti mill-teknoloġija li mhijiex instantanja, għalkemm hija kważi instantanja, ma dejjem jgħaddu ftit minuti mill dak li qed jiġri fl-istudio għal dak li tkunu qegħdin taraw fl-screens tagħkom. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello għal Kate. Saint Monica Gżira.
Grazzi Sinjura, grazzi. Saint Monica Gżira għal Kate Saliba. U ekk imlejna paġna 4 u ngħaddu għal paġna 5 u fejja nibdew bl-ewwel Eva Vassallo. Bonġu Sur Vassallo. Bonġu għal Eva. St. Joseph Slima, grazzi. St. Joseph Slima għal Eva Vassallo li tinsab fil-25 post, issa ngħaddu għas-26 post, qegħdin inċemplu lil Yes, Lodwa tajba, Sinjura Kassar. Bonġu. Għal Elli. Saint Monica Gżira, grazzi Sinjura. Grazzi. Saint Monica Gżira għal Eli George Kassar Dimek, Georgi, u issa ngħaddu għal Kenzi Malveni li tinsab fis-27 post. Ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha sabiex hekk konna għażla. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Kenzi. St. Joseph Paula, grazzi Sinjura, grazzi. St. Joseph Paula għal Kenzi Malveni. Issa dinċemplu l-mamma ta' Gaia Fay Chapel. Li tinsab fit-28 post, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha. Tajjeb, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Gaia. Saint Dorothy Slima, grazzi Sinjura. Grazzi, thank you. Saint Dorothy Slima għal Gaia Fay Chapel. U issa ngħaddu għal Jade Marie Grek li tinsab fid-29 post. Tajjeb, u Bonġu Sur Grek, bonġu. Hello, bonġu. Għal Jade, Saint Monica Gżira, grazzi Sinjur, grazzi. Lelek ukoll, Saint Monica Gżira. Għal Jade Marie Grek u issa ngħaddu għal Ariel Galia li tinsab fit-30 post. Yes, għal Ariel, Sinjura, bonġu. Saint Monica Gżira, grazzi Sinjura. Grazzi, bye-bye. Saint Monica Gżira għal Ariel Galia, spiċċajna 30 applikazzjoni u bil-ritmu ta' 30 ta' minuta kull applikazzjoni għaddiet suppost nofsija u naħseb bħalissa mal-10 eżatt u il-kuprajna ġifieri grazzi għal kooperazzjoni tagħkom ukoll il-ħin li ddedikajna sabiex saret il-polza li kellna għadħul fil-ewwel sena kindergarten ukoll. Ritmu tajjeb ta' applikazzjoni kull. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Għal Saint Monica Mosta, grazzi Sinjura. Grazzi, bye-bye. Saint Monica Mosta. Għal Karla Aġus, issa din inċemplu l-mamma ta' Eve Spiteri li tinsab fit-32 post. Tajjeb, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri. Lodwa tajba, Sinjura. Morning. Għal Eve, Saint Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Grazzi, Saint Monica Gżira. U issa ngħaddu għal Valentina Sherry, li tinsab fit-33 post, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha. All right, Lodwa tajba, Sinjura. Għal Valentina, no choice. Grazzi, Sinjura, grazzi. Thank you, bye-bye. No choice għal Valentina Sherry. U issa din inċemplu l-mamma ta' Amelia Hope Gat Lomfat. Amelia Hope Gat Lomfat, ħannaraw sa tkun l-għażla ta' Sinjura u wara naraw mbagħad l-għażliet l-oħra.
Qegħdin mixin tajjeb, nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. San Francis Santa Lucia, grazzi Sinjura, grazzi. Bye bye. St. Francis Santa Lucia. U issa din inċemplu l-mamma ta' Meg Marmara. Il-mamma. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, yes, Sal-Meg. St. Monica Gżira, grazzi Signora. Grazzi. St. Monica Gżira għal Meg Marmara u issa ngħaddu għal Shelby Gallia li tinsab fis-36 post. L-għodwa tajba, Signora. Bonġu għal Shelby. St. Joseph Bla tal-Bajda, grazzi Signora, grazzi. Mela Shelby Gallia għal St. Joseph Bla tal-Bajda li tinsab fis-36 post, jien imlajt paġna oħra, paġna 6, u ngħaddu għal paġna 7 li fuq net għandna lil Maraja Karwana fil-post 37. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Maraja Karwana. Infakkar li għanna skola li diġa imtliet Sana Luigi u għalek jekk xi ħadd staqdina l-iskola fil-waqt li jagħmel l-għażla tiegħu jew ma jagħmilx għażla billi jagħtik dinna no choice, imbagħad ikun jista' xorta wkoll jinkiteb fuq il-waiting list għal jekk huwa jixtieq dina l-iskola fil-każ li jkollna xi kanċellazzjoni. Bħalissa din ninċemplu lil mamma ta' Maraja Karwana fin-numru 7. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Bonġu għal Maraja. St. Monica Mosta, grazzi Signora, grazzi. Bye. St. Monica Mosta għal Maraja Karwana. Sinċemplu l-mamma ta' Stella De Guara li tinsab fil-post numru 38. Yes, l-għodwa tajba, Signora. St. Monica Mosta, grazzi Signora, grazzi. St. Monica Mosta għal Stella De Guara. U sanaddu għal Anna Twins issa mifsud Tejsu Teja, ħanċemplulhom naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tagħhom. U għek li morru fl-istess. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Mela għal Tejsu Teja. St. Monica Gżira għal Tejsu Teja, grazzi Signora. Grazzi, good day. Ekku għanna żewġ għażliet f'waħda. U se nagħmlu għal Giulia Grima. U naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tagħha. U kien kunu wasalna fil-rank order 40. Tajjeb, numru tal-app. L-għodwa tajba, Signora. Good morning għal Giulia. St. Monica Gżira, grazzi Signora, grazzi, good day. St. Monica Gżira għal Giulia Grima u issa din inċemplu l-mamma ta' Nicole Camilleri li tinsab fil-rank order 41. Nicole Camilleri. Nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom li qegħdin issegwu dan il-proċess u twieġbu għat-telefonati li aħna nagħmlulkom. Yes, l-għodwa tajba, Signora. St. Dorothy Ħazzabuċ. Grazzi, Signora, grazzi. St. Dorothy Ħazzabuċ għal Nicole Camilleri, dik kienet fil-41 post, issa ngħaddu għal Clara Karwana. Clara Karwana tinsab fil-post 42, jiena bdejt paġna oħra, paġna 8, u
dan ifisser li l-proċess miexi ġmielu. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu, għal-Klara. Saint Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Grazzi, vabbè. Saint Monica Gżira għal-Klara Karwana u issa nċemplu l-mama ta' Katalea Zammit Grioli. Il-mama ta' Katalea Zammit Grioli. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal-Katalea. Saint Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye. Saint Monica Gżira, l-Katalea Zammit Grioli u issa din inċemplu l-mama ta' Lea Sultana. Il-numru 44. Grazzi, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal-Lea Sultana. Saint Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Ġurnata tajba. Saint Monica Gżira għal-Lea Sultana u issa din nċemplu l-mama ta' Martina Ellul. Martina Ellul li tinsab fil-45 post. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tagħha. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Għal-Martina. Saint Dorita Ħażebbuċ. Grazzi, Sinjura, grazzi ħafna. Grazzi, good day. Mela, ekk għandna l-għażla tal-Martina Ellul, issa ngħaddu għal Teżara Xiberras. Naraw liema skola tibda tattendi Teżara, s-sena d-dieħla Teżara Xiberras sa tkun l-għażla tal-ġenituri tagħha. Wasalna fir-rank order 46. Tajjeb, nċemplu propju l-mama ta' Teżara f'dan il-moment, naraw xiddeċidew il-ġenituri tagħha u fl-ima skola Teżara ħatibda tattendi. Grazzi tal-kooperazzjoni tagħkom, grazzi wkoll tal-li attendejtu l-laqgħa bi preparazzjoni li kellna l-bieraħ. Kellna attendenza numeruża, nimmaġina li kienet ta' informazzjoni tajba għalikom il-fatt anke li bqajtu sal-aħħar għalkemm meeting li dam iktar minn 3 sigħat juri wkoll daqsxejn l-interess tagħkom fl-iskejjel tagħna. Napprezzaw ħafna s-sapport ukoll tagħkom li intom tagħtu minn żmien għal żmien u l-kooperazzjoni li insibu l-iskejjel li sibu minn għandkom. Nfakkar li wara dawn l-għażliet aħna għada nippubblikaw il-lista bl-għażla ta' kull skola li intom għamiltu, nippubblikaw l-isem tat-tifla u anke l-għażla li tkun saret l-għażla ta' skola li tkun saret għal kull tifla. Barra minn hekk tkunu tistgħu taraw ukoll recording ta' dina is-sessjoni. Il-ġimgħa d-dieħla kif infurmajnikom propju fil-laqgħa tal-bieraħ tirċievu wkoll email minn għandna fejn ikkonfermaw l-għażla li intom għamiltu, nistiednukom biex turu l-approvazzjoni tagħkom ta' kooperazzjoni mal-iskola li intom għażiltu, tagħmlu wkoll il-ħlas ta' reġistrazzjoni u għal dawk li jixtiequ wkoll jinkitbu wkoll fuq il-waiting list tajjeb. Infakkar li fuq il-waiting list tistgħu tiktbu sa 5 skejjel, din l-lista tiġi pubblikata. Yes, għandna il-mama ta' Teżara, naħseb ma stajniex naqbduha bil-linja tal-istudio u badnija fuq il-mobile. Ekku fl-istudio issa ħajġibu l-mobile biex aħna nkunu nistgħu nieħdu l-għażla tal-mama ta' Teżara Xiberras. Bonġu, Sinjura. Bonġu. L-għażla għal Teżara? Saint Francis San Juan. Grazzi, Signora. Grazzi, bye-bye. Saint Francis San Juan. Saint Francis San Juan, u nikolli ngħid li Saint Francis San Juan ħan ikkonferma kellna post wieħed biss. Mela l-għodwa tajba, Signora Bezzin, bonġu. Għallajla,
Saint Monica Mosta, mela Saint Monica Mosta Lajla Bezzina u jiena ninformakom ukoll mela li San Juan, Saint Francis San Juan. Ekku. Mela, Saint Francis San Juan fej kena post wieħed biss imtela dan bil-blażla tal-mama ta' Teżara Xiberras. Tajjeb dan ifisser li jistanna żewġ skejjel li imtlew. Komplu blażli ta'kom, wasalna mtlejt paġna 8, jien ngħaddi għal paġna 9. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Għal Valentina. Saint Monica Mosta, grazzi Signora, grazzi, Saint Monica Mosta għal Valentina Spiteri u issa ngħaddu għal Mikaela Marie Kawki fid-49 post, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha. Tajjeb, mela propju yes, l-odwa tajba Signora, bonġu. Saint Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Signora. Grazzi. Grazzi għal Mikaela Marie Kawki, Saint Joseph Bla tal-Bajda. Issa ħanaddu għal Lajla Aquilina li tinsab fil-5 impost. L-odwa tajba, Signora. Għal Lajla Saint Monica Gżira. Grazzi, Signora. Grazzi, auguri. Saint Monica Gżira għal Lajla Aquilina u s-seġemplu l-mama ta' Lena Azzopardi li tinsab fil-51 post. Għanaraw xini l-għazla tal-ġenituri ta' Lena Azzopardi. Illum għanna proċess twil għax għanna ħafna applikanti li qed jagħmlu l-għażla tagħhom. Lord, yes, good morning. Good morning for Lena. Saint Monica Gżira. Thank you. Grazie. Thank you. Good day. Saint Monica Gżira, Lena Azzopardi. U issa ngħaddu għal Hazel Abela. Fil-post numru 52 ħannaraw xini l-għażla tal-ġen. Yes, Lord, what tajba, Signora. Għal Hazel. Saint Francis Santa Lucia. Grazie, Signora. Grazie. Good day. Saint Francis Santa Lucia għal Hazel Abela. U issa ngħaddu għal Donja Lashtar. Donja Lashtar fin-numru 53 u jina once la darba jkollna din l-għażla tas-Sinjura nkun imlejt ukoll paġna 9. Tinċempru propju. Yes, good morning. Yes, for Saint Joseph Slima. Thank you, Saint Lilek ukoll. Saint Joseph Slima. Saint Joseph Slima għal Donja Lashtar u mlejna paġna 9 u sanaddu għal post numru 54 fejn għanna l-Eliza Marie Grek Camilleri. Għanaraw xini l-għazla tal-ġenituri ta' Eliza Marie Grek Camilleri u ikonna għazla oħra jina. Lodwa tajba, Signora. Saint Monica Mosta. Grazie, Signora. Grazie. Saint Monica Mosta għal Eliza Marie Grek Camilleri u issa ngħaddu għal Giulia Rodriguez Schreiner u sfortunatament tantu twil l-isem li ma jidħolx m'għandix id-dettalji tal-aħħar parti tal-kunjom imma tinċemplu l-salma ta' Giulia Rodriguez li wasalna fil-55 post darwaqt inkunu għamilna 60 applikazzjoni u finqas minn sija bħalissa l-ħin immaġina li huwa l-10:15. Ekku għaddew 3/4 sewa mindu li bdejna dina l-għażla. Lodwa tajba, Sinjura. Għal Giulia Saint Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Grazzi lilek ukoll.
Saint Monica Gżira għal Julia Rodriguez. Issa ngħaddu għal Emma Borch. Emma Borch li tinsab fis-56 post u ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura, għal Emma Saint Monica Gżira. Grazzi, Sinjura Saint Monica Gżira. Nilkom ukoll. Grazzi. Emma Borch fin-numru 56. Issa din inċemplu lill-mama ta' Elisha Azzopardi. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Hello. Bonġu. Għal Elisha Saint Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Bonġu. Saint Monica Gżira għal Elisha Azzopardi u issa ngħaddu għal Marija Sultana Ajra Pejtan fin-numru 58. Ħanraw l-għażla tal-ġenituri tagħha ta' Marija Sultana, ħanraw sa tkun. Tajjeb, u risqin biex nimlew ukoll paġna oħra, jiena wasalt bħalissa f'paġna 10 minn 33 paġna. Ringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom, kif ittaraw m'għandniex dewmien u bil-kooperazzjoni ta' kulħadd qegħdin nagħmlu. Bonġu Sur Sultana. Bonġu għal Marija Saint Monica Gżira. Grazzi Ser. Grazzi. Saint Monica Gżira għal Marija Sultana u issa naraw x'inhi l-għażla ta' Emily Xikluna Frendo. X'inhi l-għażla tal-ġenituri tal-din it-tifla Emily Xikluna Frendo. Wasalna fil-post 59. Kif intom tistgħu issegwu wkoll fuq il-grafika. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Saint Monica Mosta. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Saint Monica Mosta għal Emily Xikluna Frendo. U hekk jien imlejt paġna 10 ngħaddija lin-notar u ngħaddu għal paġna 11 u wasalna propju fis-60. Fil-rank order 60 għandna lil Mia Dragan. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Mia u dana. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes. Hi. Morning. Għal-Mia Saint Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Thank you. Mia Dragan għal Saint Monica Gżira. Issa ngħaddu għal mama ta' Amy Vella fil-numru 61. Tajjeb, 61. Intom tistgħu issegwu. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Amy Vella Saint Monica Mosta. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi. Saint Monica Mosta għal Amy Vella u issa ngħaddu għal Lea Farrugia Grixti. Lea Farrugia Grixti li tinsab fil-numru 62. Dan huwa wkoll frott tal-polza. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Lea Saint Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Saint Joseph Bla tal-Bajda għal Lea Farrugia Grixti u issa ngħaddu għal Tasha Marie Pisani. Tasha Marie Pisani li tinsab fit-63 post. Tajjeb, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' l-għodwa tajba, Sinjura. Saint Dorothy Ħażabbuċ. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye-bye. Saint Dorothy Ħażabbuċ għal Tasha Marie Pisani u issa din inċemplu lill-mama ta' Sofi Kalleja. Il-mama ta' Sofi Kalleja li tinsab fin-numru 64 post. Ħannaraw x'inhi l-għażla ta' dawn il-ġenituri u risqin ukoll biex inkunu mlejna paġna oħrajn. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Sofi.
Saint Monica Gżira. Grazzi, Signora, grazzi. Grazzi. Saint Monica Gżira għal Sofi Kalleja u issa ngħaddu għal Marija Grek. Għal Marija Grek li tinsab fil-65 post. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Marija Grek li tinsab fil-tmiem ta' paġna 11 minn 33. Dan ifisser li jekk għamilna l-ewwel terz tal-għażliet li intom se tagħmlu dolodu. Yes, Lodwa tajba. Saint Monica Gżira. Grazzi, Signora. Grazzi, bye. Saint Monica Gżira għal Marija Grek. U se ngħaddu għal paġna 12 fejn għandna Signora Martina Butigic. Ħanaraw se tkun l-għażla tagħha ta' Martina Butigic. Wasalna fin-numru 66. 66 ritmu tajjeb ħafna. Nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom. Tajjeb, kemm dawk li jkunu qed jistennew u anke aħna li qed nimmexxu dan il-proċess, hekk ma mbatux ħafna u ma jkunx ħafna telf ta' ħin. Grazzi dejjem għall kooperazzjoni tagħkom u għandna 4 min-nies li l-għodwa tajba, Sinjura, bonġu għal Martina, Saint Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Grazzi, Saint Monica Gżira għal Martina Butigic u issa ngħaddu għal Blake Fenech. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Blake Fenech li tinsab fil-post 67. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, l-għażla tagħkom. Saint Monica Mosta. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela Blake Fenech għal Saint Monica Mosta. Issa tinċemplu lil mama ta' Marta Jo Gallia. Marta Jo Gallia li tinsab fil-post 68. Bonġu Sur Gallia. Bonġu għal Marta. Saint Monica Mosta. Grazzi, sir. Grazzi. Good day. Thank you. Saint Monica Mosta għal Marta Jo Gallia. Iżden l-inċemplu l-mama ta' Nicolette Cardona. Nicolette Cardona li tinsab fil-post 69. Nicolette Cardona. Naraw x'inhi l-għażla tagħkom ta' dawn il-ġenituri. Mela kont qed ngħidilkom ukoll nirringrazzja wkoll Yes. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Tlifna l-Sinjura Cardona, neħdu paċenzja nerġaw inċemplula, kienet fuq il-linja magħna u sfortunatament waqgħet il-linja. Aħna nerġaw nippruvaw b'mod immedjat li nerġaw inċemplula sabiex nkunu nistgħu nippubblikaw ukoll l-għażla ta' għal Nicolette Cardona li tinsab fil-post 69. Nixtieq nirringrazzja lil-nies li għandna fl-istudio li qegħdin jagħmlu telefonati lilkom. Għandna 4 min-nies li kontinwament qegħdin iċemplulkom. 2 iċemplulkom minn qabel, tajjeb biex intom tkunu tiġu informati kemm għandna postijiet disponibbli u jekk għandkom xi mistoqsija żgħira tistgħu tagħmluha wkoll u hekk tkunu intom iktar ippreparati bl-għażla li ħatamlu u mbagħad ikun hemm it-telefonata l-oħra fejn jerġa' jiġi konfermat u mbagħad din it-tieni telefonata. Yes, Signora Cardona, l-għodwa tajba. Bonġu. Saint Joseph Blata għal Nicolette. Grazzi, Signora. Grazzi, bye. Saint Joseph Blata għal Nicolette, għala jerġajna qbadna l-Sinjura, nirringrazzja kulħadd tal-kooperazzjoni tiegħu. Issa ngħaddu għal Macy Bowd. Macy Bowd li tinsab fin-numru 70. Tajjeb. Mela għandna dawn l-4 min-nies li kontinwament qegħdin jagħmlu dawn it-telefonati li fit-tmiem tagħhom tispiċċa t-telefonata propju fuq l-istudio u jien nieħu l-għażla tagħkom li nħabbara wkoll għal sodisfazzjon ta' kulħadd
u anka nniżluha nikdbuha biex tinżamm bħala rekord ħalli mbagħad ngħaddu dawn l-ismijiet anka lill-iskejjel tajjeb. Qegħdin ċemplu lil mamata Maisie Bawd bħalissa li tinsab fil-paġna 70 u risqin ukoll ftit sabiex inkunu mlejna wkoll paġna 12. Tajjeb, nimmaġina li l-ħin bħalissa huwa kważi l-10 u nofs, kważi ilna sija magħkom u wasalna propju fl-għażla 70. Maisie Bawd li tinsab fil-rank order numru 70. Għanna żewġ skejjel li diġà imtlew, skola minnhom St. Francis San Juan kull ma kellna post wieħed u dan nifhmuh għaliex l-iskejjel ta' St. Francis ħafna drabi jimtlew propju bl-aħwa u bit-tfal tal-aħwa u tal-impjegati tajjeb. L-iskejjel ta' St. Francis għandna diversi skejjel, għandna biss barra għandna l-kindergardens, bat għandna 3 skejjel primarji u għandna wkoll skola sekondarja. Għalhekk meta tara l-popolazzjoni kollha ta' dawn l-iskejjel ta' St. Francis faċli tinnota li ħajkollok ħafna tfal speċjalment tal-aħwa għaliex hija l-kwantità hija kbira. U l-postijiet fil-kindergarten ukoll huma ftit ristretti għax kif intom tafu fil-waqt li fil-primarja u s-sekondarja f'kull klassi konna 24 tifel jew tifla fil-kindergardens fil-klassijiet l-ewwel sena kindergarten kull ma jkollna huma 12 il-tifla jew tifel, anzi tifel u tifla, anzi ħafna drabi fl-ewwel sena kindergarten, mentri fit-tieni sena kindergarten dan in-numru minn 12 jitla għal 16. Għalhekk mhumiex klassijiet mhumiex kbar, huwa importanti ħafna biex tingħata attenzjoni għat-tfal sewwa, daw għadhom tfal feta żgħira fl-ewwel sena kindergarten huma tfal li huma ta' 3 snin u fil-tieni sena kindergarten huma tfal ta' 4 snin. Għalhekk jirrikjedu ħafna attenzjoni u għalhekk il-numru ta' tfal f'kull klassi mhuwiex kbir. Tajjeb, mbagħad il-klassi terġa' tikber għal 24 fl-ewwel sena primarja. L-għodwa tajba, Sinjura, bonġu għal Maisie, St. Monica Gżira, grazzi Sinjura. Grazzi, babaj. St. Monica Gżira għal Maisie Bawd. Issa ħanaraw ċemplu l-mamata Eliza Mifsud. Il-mamata Eliza Mifsud fil-post 71 wasalna biex nimlew paġna 12. Tajjeb propju bħalissa din inċemplu l-mamata Eliza Mifsud. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. St. Monica Gżira, grazzi Sinjur, grazzi. U hekk jien imlejt paġna oħra, paġna 12 tajjeb u ngħaddu għal paġna 13 li fuq net għandi lil Stella Santoro. Stella Santoro li hija fil-rank order 72. Sewwa ħanaraw se tkun l-għażla tal-ġenituri ta' l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Stella St. Joseph Slima, thank you, welcome, bye. Bonġu. Mela għal Stella Santoro, l-għażlija St. Joseph Slima u issa ngħaddu għal Eliza Azzopardi fil-numru 73. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello, bonġu, għal Eliza St. Monica Gżira, grazzi Sinjura. Grazzi. St. Monica Gżira għal Eliza Azzopardi u issa ngħaddu għal Emma Buġejja. Emma Buġejja li tinsab fil-post numru 74, ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġen. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Emma St. Monica Gżira, grazzi Sinjura. Grazzi. St. Monica Gżira għal Emma Buġejja u issa din inċemplu l-mamata Charlotte Borch. Charlotte Borch li għandha wkoll oħta wkoll li daħlet. Okay, l-għodwa tajba, Sinjura. No choice, grazzi Sinjura, no choice.
Grazzi. Charlotte għandha oħta wkoll li applikata dħul fl-ewwel sena sekondarja u se tidħol ukoll permezz ta' oħta fl-istess skola ta' oħta il-kbira. Għalhekk il-mamma għamlet no choice u se ngħaddu propju għal Charlotte Sammut. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Charlotte. Saint Dorothy Ħazzabuċ. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Saint Dorothy Ħazzabuċ għal Charlotte Sammut u ekkim tliet skola oħra, Saint Dorothy Zabbuċ, li fija kena 6 postijiet, kena disponibli 6 postijiet u ħanaraw li mumma tfal li se jibdaw jattendu f'dina l-iskola. Għanna l-Mary Lourdes Rafik, Aurora Maria Attart, Nicole Camilleri, Martina Ellul, Tasha Marie Pisani u Charlotte Sammut. Issa inkomplu blanżlit ta'kom, għanna s-Sinjura Xiberras fuq il-linja. Yes, l-odwa tlifna l-Sinjura naħseb. Tlifna l-Sinjura Xiberras kienet fuq il-linja, nerġaw nċemplula fil-numru 77 u fit-tmim ta' paġna 13 nerġaw nċemplu l-mama ta' Emma Xiberras. Mela ek għanna imtliet skol oħra, Saint Dorothy Zabbuċ, li kella 6 postijiet disponibli, vakanti sewa wara li wkoll kienu daħlu it-tfal tal-aħwa wkoll. Fakkar li Saint Dorothy għanna 3 skejjel, waħda primarja ġewwa Taslima, Saint Dorothy Ħazzabuċ primarja ġewwa Ħazzabuċ u ma ġemba ġewwa Ħazzabuċ ukoll għandna l-Saint Dorothy sekondarja. Tajjeb, issa mtliet dik l-iskola ukoll għandna 3 skejjel mela mimlijin. Bħalissa din li nerġgħu nċemplu lil mamma ta' Emma Xiberras li għalkemm kienet magħna fuq il-linja sfortunatament waqgħet il-linja u nerġgħu nċemplula. Jiena wasalt fit-tmiem ta' paġna 13 li jfisser li se jkun baqa' biss 20 paġna minn 33 paġna. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Saint Monica Mosta. Grazzi, Sinjura Saint Monica Mosta. Saint Monica Mosta għal Emma Xiberras. Lejna paġna 13, naddi għal il-notar u naddu għal paġna 14. Tinċemplu l-mamma ta' May Gat Steiner. Wasalna fil-numru 78. Tajjeb, entom għedin nissegwu kol fuq l-screens ta'kom, grazzi għal grafika li kienet ġiet żviluppata propju minn nies ta' Wii Studio, fejn għedin propju trasmettu kol dina l-għazla ta'kom, għet namlu din is-sessjoni. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal May. Saint Francis Santa Lucia. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye-bye. Saint Francis Santa Lucia. Għal May Gat Steiner. U issa ngħaddu wkoll għal l-għodwa tajba, Sinjura. Yes, Iva, Sinjura, grazzi. Għal-fejt, l-għazla tijak li ma skola, St. Joseph Paula, grazzi, Sinjura, grazzi. St. Joseph Paula għal-fejt Spiteri u s-sanaddu għal Yes, l-għodwa tajba, Sur Xikluna. Bonġu għal-Kate. Saint Monica Gżira, nirringrazzjak. Grazzi, ġurnata tajba. Saint Monica Gżira għal Kate Xikluna. Issa naddu għal Chloe Abo Xamala fil-post 81. Chloe Abo Xamala fil-post 81 timpron ċemplu propju l-mamma tagħha ħannaraw x'inhi l-għażla tagħhom. Ringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom tajjeb li qed insibukom mill-ewwel fuq il-linji tat-telefons tagħkom u tatuna l-għażla tagħkom. Grazzi għal dan ir-ritmu nittamaw li m'għandhomux għaddejjin b'dawn il-200 għażla li rridu nagħmlu dolodu. Proċess daqsxejn twil.
Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal St. Joseph bla tal-Bajda. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye bye. U ekku għanna zla oħra u s-sanaddu għal Emma Swain li tinsab fil-post numru 82. Għanna raw xini l-għazla tal-ġenituri ta' Emma Swain. Lodwa tajba, Sinjura. Jo, sur Swain, sorry. St. Monica Gżira, yes, Lodwa tajba. Grazzi, St. Monica Gżira għal Emma Swain u issa naddu għal Anna Psajla. Anna Psajla li tinsab fil-post 83, ħana raw xini l-għazla tal-ġenituri ta' Anna. Jina wasaltaw biex nimlaw kol paġna 14. Ekku ritmu għamiexi u grazzi tal-kooperazzjoni ta'kom. Bħalissa għanna 3 skejjel li ġa mimlijin, Sana Luigi li kull ma kellu kienu 8 postijiet, St. Dorothy Ħanżabux li kella 6 postijiet. Yes, Lodwa tajba. St. Monica Gżira, grazzi Sinjura. Grazzi. St. Monica Gżira għal Anna Psajla kimlejna paġna 14 u naddu għal paġna 15 Mili Alex De Bono. Wasalna fil-rank order 84. Tinċemplu l-mamma ta' Mili Alex De Bono, ħanna raw xini l-għazla tal-ġenituri. Tajjeb, mela għanna 3 skejjel li ma kellhomx ħafna postijiet ukoll biex jimtlew. Sana Luigi b'8 postijiet, St. Dorothy Ħazzabuċ b'6 postijiet u St. Francis San Juan post 1. Konna t-nispiegaw ukoll li dawn il-postijiet jimtlew ukoll bil-kriterju tal-aħwa u tat-tfal tal-impjegati, speċjalment fejn għandna skejjel kbar l-influenza tal-aħwa, l-kwantità ta' aħwa li konna ikun daqsxejn kbir għaliex meta għandek ħafna tfal tistenna li jkollhom il-ħutom u għalhekk dawn il-postijiet li jkollna disponibbli jimtlew b'dan il-kriterju b'dawn it-tfal ta' tfal li għandhom ħutom diġà fi skola tal-Knisja. Għandna Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Good morning. Almili St. Joseph Slima. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Thank you. St. Joseph Slima għal Mili Alex De Bono u sanaddu għal Mila Grek. Mila Grek waslet wasalna fil-numru 85, rank order 85. We're calling the parents of Mila Grek. I can translate a bit into English so that everybody will be updated. Tomorrow we will publish the list of applicants with the choice of schools that you have made. This will be available at the Church Schools page on the website church.mt. We will also publish and make available the recording of this session. Lodwa tajba, Sinjura. Good morning. Al Mila Lima Skola St. Monica Mosta. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Monica Mosta mela għal Mila Grek. St. Monica Mosta. U s-rinċemplu l-mamma ta' Valentina Cesare. Yes. St. Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. St. Monica Gżira. Tajjeb, u ekk imtliet ukoll skola oħra, imtliet propju St. Monica Gżira li kella 37 post. Ħanaraw li huma it-tfal li ħajbdew jattendu propju f'dina l-iskola. Sara N. Spiteri, Alaja Mariku Tajjar, Evi Azzopardi, Joy Bonnici Colombo, Julie Zarb, Kate Healy, Martina Mercia, Kate Saliba, Eli Giorgi Kassar Dimek, Jade Marie Grek, Ariel Galia, Eve Spiteri, Meg Marmara, Tea Mifsut, Teis Mifsut, Giulia Grima, Clara Caruana, Catalea Zammit Grioli, Lea Sultana, Laila Aquilina,
Lena Azzopardi, Giulia Rodriguez Schreiner Griffiths, Emma Borch, Alicia Azzopardi, Maria Sultana Aira Paitan, Mia Dragan, Sophie Calleja, Maria Grek, Martina Buttigieg, Macy Baud, Eliza Mifsud, Eliza Azzopardi, Emma Bugeja, Kate Cicluna, Emma Swain, Anna Psajla u Valentina Cesare. Tajjeb, dawk huma tfal li sena diħla se jibdew jattendu St. Monica Gżira. Aħna issa nkomplu bil-proċess tal-għażliet tagħkom. Dan ifisser ukoll li issa għandna r-raba' skola li hija mimlija dik ta' St. Monica Gżira li kien fiha kellha 37 post. St. Monica Gżira dawn l-aħħar snin żiedet ukoll klassi tajjeb u għalhekk għandha numru konsiderevoli ta' postijiet vojta. Bħalissa din inċemplu l-mama ta' Bianca Zammit Fiorentino. Bianca Zammit Fiorentino wasalna fin-numru 8787. Ħanaraw sa tkun l-għażla ta' Sinjuri Zammit Fiorentino. I was explaining in English that tomorrow we will publish the list and also you'll be able to see a recording of this session. Coming week we also will be sending you an email with the school that you have chosen. Lodwa tajba, Signora, al St. Monica Mosta. Grazie, Signora. Grazie, giornata tajba. St. Monica Mosta al Bianca Zammit Fiorentino. U sanaddu għal Giulia Paċ bin-numru 88. Tajjeb, 88 bin-numru għal Giulia Paċ ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tagħhom. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Yes, hello. St. Dorothy Slima. Grazie, Signora. Grazie. Good day. St. Dorothy Slima għal Giulia Paċ fin-numru 88. Issa ngħaddu għal dik li qiegħda fir-rank order 89. Laura Bonet Leonardi. Lodwa tajba, Signora. Bonġo. Iva. Għal Laura St. Monica Mosta. Grazie, Signora. Grazie. Bye-bye. Good day. U hekk imlejna paġna 15 u ħanċemplu lil ta' paġna 16. Lea Lodwa tajba, Signora. Bonġu. Yes, St. Monica Mosta. Grazie, Signora. Grazie, good. Lilek ukoll, Signora. St. Monica Mosta. Nimmaġina li tajdu għall-rwieħla darba tkun għamiltu l-għażla tagħkom proċess daqsxejn twil ilu li beda mill-pubblikazzjoni tar-regolamenti f'Novembru. L-għodwa tajba, Signora. Yes, għal-Kejlin. St. Monica Mosta. Grazie, Signora. Grazie. St. Monica Mosta għal-Kejlin Tessa Marie Frendo. U issa ngħaddu għal Elania May Farrugia. Elania May Farrugia li tinsab fit-92 post u naraw se tkun l-għażla tagħhom. Yes, l-għodwa tajba, Signora. St. Joseph Paula. Grazie, Signora. Grazie lilek ukoll. St. Joseph Paula għal Elania May Farrugia. U issa ngħaddu għal Emily Balzan, tajjeb fin-numru 93, risqin lejn il-100 post, hekk nkunu wasalna propju fin-nofs meta naslu fil-100 post. Sur Balzan, l-għodwa tajba. Bonġu għal Emily. St. Joseph Paula. Grazie, sir. Grazie, bye-bye. Ciao. Mela St. Joseph Paula għal Emily Balzan issa ngħaddu għal May Avery Attard. May Avery Attard li tinsab fil-post numru 94. Tajjeb ħannaraw se tkun l-għażla tal-ġenituri ta' May Avery Attard.
I was explaining that coming week we will send an email with the confirmation of the school that you have chosen. We will ask you for your collaboration with the school that you have chosen. Lodwa tajba, Signora. Good morning, għal May Avery. Li ma skola? St. Joseph Slima. Grazie, Signora. Grazie, bye bye. St. Joseph Slima għal May Avery għattard. U issa ngħaddu għal Kelsey Aġus. Kelsey Aġus fil-numru 95 u għek la darba jkonna l-għazda tal-ġenituri ta' Kelsey jina nkun imlejtu kol paġna 16. Yes, Lord, what tajba, Signora? Hello? Yes, għal Kelsey li ma skola? St. Monica Mosta, grazie, Signora. Grazie, napprezza, mela fil-dik kienet paġna 16, naddi għal-notar, u sanaddu għal-paġna 17, u għanna l-Katalea Vella Aloisio, li tinsab fil-numru 96. Yes, Lord, watta, yes, bonġu. St. Monica Mosta, grazie, Signora, grazie. St. Monica Mosta għal-Katalea Vella Aloisio, u sanaddu għal Mattea Barbara fil-numru 97. Naraw sa tkun l-għazda tal-ġenituri ta' Mattea. As I have already said, we will send you an email coming week confirming the school that you have chosen, asking for your collaboration with that school. Also, we request the payment of the registration fee, and we also give you the opportunity to place your daughter, if you wish, on the waiting list. You can indicate a maximum of 5 chair schools on the waiting list. Lord Wattaiba, Signora. Bonjour. St. Joseph Blata. Grazie, Signora. Grazie. St. Joseph Blata al Mattea Barbara. U issa ngħaddu għal Giulia Sammut Testa. Giulia Sammut Testa. Naraw x'ta tkun l-għażla tal-ġenituri. Lodwa tajba, Signora. Bonġu għal Giulia. St. Monica Mosta. Grazzi, Signora. Grazie. Bye bye. Giulia Sammut Testa, St. Monica Mosta. U issa din ninċemplu l-mamata Eliza Asa li tinsab fin-numru 99. Tajjeb, ekku, wasalna propju rip il-nofs għax għandna 200 applikazzjoni dolodu u wasalna pratikament fil-mit waħda u il-ħin bħalissa huwa la 11:20. Ġifirna ma'kom sija u 10 minuti, anzi ftit inqas minn sija u 10 minuti, li pratikament sija 10 minuti 70. Mela Lodwa tajba, Signora. Bonġu għal Elisa Asa. St. Joseph Blata al-Bajda. Grazzi, Signora. Bye bye. St. Joseph Blata al-Bajda għal Elisa Asa. Mela ilna ma'kom kważi xi 70 minuta u propju wasalna issa fil-mit post. Ġifri il-ritmu huwa ta' iktar minn applikanta għal kull minuta tajjeb u dan grazzi tal-kooperazzjoni ta' kulħadd. Lodwa tajba, Signora Grek. Bonġu għal Mija. St. Joseph Slima. Grazzi, Signora. Grazzi. Mija Grek għal St. Joseph Slima li tinsab propju fil-mit post. Naddu għal Bianca Bonello li tinsab fil-101 post. U jiena wasaltu kol biex nimlaw kol paġna 17. Lodwa tajba, Signora. Yes, għal Bianca. St. Joseph Paula. Grazzi, Signora. Lilek ukoll. St. Joseph Paula għal Bianca Bonello. U hekk imlejna paġna 17 ngħaddija għan-notar li jiċċekkja l-ismijiet tal-iskejjel li jiena ktib ma' ġenb l-ismijiet tagħkom.
jara li jaqblu mal-lista tiegħu għax kif intom tafu huwa wkoll qed jisma' l-għażliet tagħkom. Nirringrazzjah jiena li regolarment ikun magħna biex jikkonferma dawn l-għażliet li intom tagħmlu u anka li l-polots jimxu sewwa tajjeb. Fl-interess ta' kulħadd li dan il-proċess jimxi bl-aktar mod trasparenti. L-għodwa tajba, Sinjura. St. Joseph Paula għal Nora Xkembri. Grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezzaw. St. Joseph Paula għal Nora Xkembri. Issa tinċemplu l-mama ta' Giulia Bonnici. Giulia Bonnici li tinsab fil-post 103. Il-listaw li kolli jena kull darba wara li ċekjan, yes. Bonġu, Signora. St. Francis Santa Lucia, grazie Signora. Grazie lilek ukoll. St. Francis Santa Lucia għal Giulia Bonnici. U issa ngħaddu għal Xael Gambin. Xael Gambin fil-post numru 104. 104 sa naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Xael Gambin. L-għodwa tajba, Signora. St. Joseph Blat al-Bajda. Grazzi, Signora. Grazzi. St. Joseph Blat al-Bajda għal Xael Gambin u issa ngħaddu għal Emily Grima fil-post numru 105. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Emily Grima. Good morning. Good morning for Emily. St. Joseph Slima. Thank you. Bye-bye. St. Joseph Slima għal Emily Grima u issa wasalna fil-numru 106 u tinċemplu l-propju issa l-mama ta' Sophie Borg. U grazzi għal kooperazzjoni ta'kom dal-waqt tkun imtliet paġna oħra, paġna 18. Fakkar li baqanna postijiet disponibli St. Angela Msida, St. Angela Rabat, St. Angela Ħazzabbar. Yes, good morning. Good morning for Sophie. No choice. Grazie. Thank you. No choice for Sophie Borg. U issa ngħaddu għal Laura Ebejer. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Laura Ebejer. Kont ngħidilkom li ma' skejjel li għad baqalhom postijiet, semmejtilkom l-iskejjel ta' St. Angela, mbagħad għad baqalna wkoll xi ftit postijiet ġewwa St. Dorothy Slima, ftit postijiet oħra St. Francis Santa Lucia, mbagħad għandna postijiet ukoll St. John Antid, St. Joseph Blat al-Bajda, St. Joseph Paula Raħal Ġdid, St. Joseph Slima, St. Monica Mosta u Terozanozzo. L-għodwa tajba, Signora, yes. St. Joseph Blata. Grazie, Signora. Grazie, bye. St. Joseph Blata allora Ebejer. Numru paġna 18, imtlitu kolu, sanamlu naddu għal paġna 19. Tinċemplu propju palissa l-mamata Azalea Salis Briffa. L-għodwa tajba, Signora. Bonġu għal Azalea. St. Joseph Blata. Grazie, Signora. Grazie, thank you. Bye-bye. St. Joseph Blata għal Azalea Salis Briffa u sanaddu għal Jade Abela. Li tinsab fil-post 109. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Jade Abela. Sewa ftitilu għadni kif tajtkom yes, l-għodwa tajba, Signora. Bonġu għal Jade. St. Monica Mosta. Grazzi, Signora. Grazzi, bye-bye. St. Monica Mosta u sanaddu għal Alessia Vassallo li tinsab fil-post 110.
fil-post 110, naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Alessia. Tajjeb, bħalissa għandna firxa ta' skejjel li intom ma tistgħu tagħżlu minnhom. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Alessia, Saint Monica Mosta. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Saint Monica Mosta għal Alessia Vassallo. U s-sanaddu għal Sophie Laura Galia Bianco. Sophie Laura Galia Bianco li tinsab fil-post 111, 111. Sawad baqa firxa ta' skejjel li fejn intom tistaw tażlu għal-kem diġa għandna 4 skejjel li mlew il-postijiet li kellhom vaganti. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Sophie Laura, Saint Monica Mosta. Grazzi, Signora. Saint Monica Mosta għal Sophie Laura Galia Bianco. U issa ngħaddu għal May Camilleri. May Camilleri li tinsab fil-post 112. Tajjeb, tinċemplu l-mamma ta' May Camilleri, numru tal-applikazzjoni 1, numru 5411. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. St. Joseph Blat tal-Bajda. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Lilek ukoll. Grazzi, napprezzaw. Dik kienet l-għażla tal-ġenituri ta' May Camilleri, St. Joseph Blat tal-Bajda. U issa din inċemplu l-mamma ta' Rosie Pulucino Anastasi. Rosie Pulucino Anastasi tinsab fil-numru 113 u l-aħħar waħda li għandijin fil-paġna 19. Sawa la darba konna dina l-għażla ngħaddu mbagħad tal-paġna 20. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Rosie Pulucino Anastasi. Timpropju bħalissa nċemplu l-mamma ta' Rosie. Naraw xa l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Rosie Saint Monica Mosta. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye-bye. Mela Saint Monica Mosta għal Rosie Pulucino Anastasi. U dak kienet 19 il-post. Issa ngħaddu għal Amy Buzuttil. Qegħdin nagħmlu recorder 114, 114. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Saint Monica Mosta. Grazzi, Sinjura. Grazzi, Saint Monica Mosta għal Amy Buzuttil. Issa tinċemplu l-mamma ta' Harper Camilleri Brockwell. 115, 115. Ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Harper. U hekk inkomplu bil-proċess tal-għażla tal-iskejjel għadħul fit-tieni sena kindergarten għall-bniet. Tajjeb, nfakkar li aħna għandna l-għażliet kollha fl-ewwel sena kindergarten, it-tieni sena kindergarten, l-ewwel sena primarja u anke l-ewwel sena sekondarja. Barra minn hekk ukoll għal daw 3 snin għandna wkoll idħul fir-raba' sena primarja għall-bniet u anka idħul fl-iskejjel tgħodex. Idħul fl-iskejjel tgħodex isur fl-ewwel sena kindergarten u anka fl-ewwel sena sekondarja. Tajjeb, nirringrazzja t-tim tal-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja li jieħu ħsieb dawn il-proċessi kollha li rigwardaw idħul għall-iskejjel tal-Knisja. Nfakkar li dan il-proċess tal-għażla tal-iskejjel tal-Knisja huwa wkoll frott tal-ftehim li kienu sar fl-1991 wara proċess twil ukoll ġewwa Malta li ġab il-ftehim dwar l-iskejjel tal-Knisja. U propju f'dan il-ftehim jingħad mod ċar li l-għażla tal-iskejjel tal-Knisja għandha ssur b'mod mingħajr diskriminazzjoni, tajjeb mingħajr diskriminazzjoni. U mill-ewwel kien ġie applikat li dan il-kriterju ta' mingħajr diskriminazzjoni jiġi applikat billi jintużaw l-għodwa tajba, Sinjura. Yes, għal Harper St. Joseph Blat tal-Bajda. Grazzi, Sinjura.
Grazzi, good day, good day. St. Joseph Blat al-Bajda, għal-Harper Camilleri Brockwell, u istedin inċemplu l-mama ta' Lea De Gabriele. Lea De Gabriele. Narrakkontalkom ftit daqsxejn il-bidu ta' dan il-proċess ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja, frott ta' wkoll tar-ftehim li kien ġie Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, Allea. Saint Monica Mosta. Grazie, Signora. Grazie, ġurnata tajba. Grazie. Mela Saint Monica Mosta, Allea De Gabriele, u direzzjoni tajdi li propju Saint Monica Mosta li kella 26 post vakanti issa imtliet ukoll. Ħanaraw minn huma l-istudenti li jibdew jattendu propju f'din l-iskola. Għandna Luisa Zarb, Karla Aġus, Maraja Karwana, Stella De Guara, Laila Bezzina, Valentina Spiteri, Elisa Marie Grek Camilleri, Emily Cicluna Frendo, Amy Vella, Blake Fenek, Marta Joe Galia, Emma Xiberras, Mila Grek, Bianca Zammit Fiorentino, Laura Bonet Leonardi, Lea May Camilleri, Kaylin Tessa Marie Frendo, Kelsey Agius, Catalea Vella Aloisio, Giulia Sammut Testa, Jade Abela, Alessia Vassallo, Sophie Laura Galia Bianco, Rosie Pulucino Anastasi, Amy Busuttil u Lea De Gabriele. Dawn huma l-applikanti li se jibdew jattendu ġewwa St. Monica Mosta. Ekku dan ifis. Lodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, Allea u Karla. St. Joseph Blata il-Bajda. Grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri. Mela Sinjura De Giorgio għazlet St. Joseph Blata il-Bajda. Sinjura De Giorgio għandhom twins tew min sewa Lea u Karla. U dawnu ħajbdew jattendu issa propju St. Joseph Blata il-Bajda. U issa naddu u kol għal Sinjura tinċemplu l-mama ta' Georgia Borch. Naraw xini l-għazda tal-ġenituri ta' Georgia Borch u fil-rank order wasalna fil-numru 118. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Georgia. St. Joseph Slima. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye-bye. Georgia Borch, St. Joseph Slima fil-118 il-post u stanaddu mlejt paġna 20 jena, sawa minn 33 fisser li sabaqa li 13 il-paġna, wasalna fil-rank order 119 u qed inċemplu propju bħalissa l-mama ta' Kate Farrugia. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Good morning għal Kate. St. Joseph Blata al-Bajda. Grazie, Signora, grazie, bye-bye. St. Joseph Blata al-Bajda għal-Kate Farrugia. Issa din inċemplu l-mama ta' Mia Bonnici. Il-mama ta' Mia Bonnici li tinsaf il-numru 120-120. Naraw xini l-għazla propju ta' Signori Bonnici. Għanna sa 5 skejjel li diġa imtlew, pero għadba għanna firxa ġmila ta' skejjel li għadbaqalhom postijiet vakanti. Din hija waħda mill-iktar snin li fija għanna skejjel li għedin joffru postijiet. Tajjeb għanna għal-bniet din hija l-iktar sena li noffru postijiet. Lodwa tajba, Sinjura, għal-Mija, St. Joseph Blata al-Bajda. Grazzi, Signora. Lilek ukoll, Signora, lilek ukoll. Bye-bye. Mia Bonnici għal St. Joseph Blata il-Bajda. Tajjeb, din hija l-iktar sena li konna postijiet vakanti għal-bniet. Mentri fis-subien din is-sena l-iktar li konna postijiet vakanti. Yes, Lodwa tajba, Signora.
Allea St. John Antid. Grazzi signora. Grazzi, bye bye bye. U għanna St. John Antid il-Lea Kassar tajjeb. Mentri għal Subin l-iktar sena li fija postijiet vakanti għal ewwel sena primarja. Fil-fatt l-ewwel sena kindergarten. L-għodwa tajba signora għal Sara St. Joseph Slima. Grazzi signora, grazzi. St. Joseph Slima għal Sara Vella u sanaddu għal mamata Berta Bonavia Montfort. Berta Bonavia Montfort li tinsab fil-post 123, 123rd Berta Bonavia Montfort. Ekku kif intom tafu fl-ewwel sena kindergarten ftitu għal postijiet disponibbli li għandna kemm għal subien u kemm għal bniet, però fil-tieni sena kindergarten in-numru jiżdied ħafna għal bniet u però għas-subien xorta huwa limitat. L-għodwa tajba sinjura Bonġu Alberta St. Joseph Blata. Grazzi sinjura. Bye, grazie, bye. St. Joseph Blata al-Bajda, Alberta Bonavia Montfort, tajjeb u sanaddu għal Lara Butiġiċ li tinsab fil-post 124, il-mama ta' Lara Butiġiċ, ħannaraw xini l-għazla tagħhom. Lara Butiġiċ hija l-aħħar waħda li għandi fuq il-paġna 21. Din is-sena tħul fit-tieni sena kindergarten kellna 15 il-skola li offrew postijiet vakanti. Kenna wkoll xi ħaġa inizjali għal St. Francis imsida u Birkirkara imma daw prattikament kienu mimli b'tal-aħwa tajjeb għalkemm daw l-iskejjel jeżistu il-postijiet tagħhom ikunu mtlew bl-aħwa u tfal tal-impjegati. U dawn ukoll idaħlu wkoll fl-ewwel sena kindergarten għalhekk it-tfal ħafna minnhom jitilgħu mill-kindergarten għat-tieni sena kindergarten u għalhekk ftit ikun baqa' postijiet vakanti. Bħalissa din inċemplu lill-mama ta' Lara Butiġiċ li tinsab fin-numru 124. Aħna nfakkar li b'kollox illum għandna 200 applikant li ħajamlu l-għażla tagħhom u għalhekk wasalna iktar minn 100 biżna n-nofs li huwa 100 u l-24 jekk nagħmlu 25 jiġi kwart mill-100 għalhekk jekk nagħmluhom bil-8 għandna 6/8 le kemm jiġu 5/8 tal-proċess diġà lestejnieh tajjeb prattikament. Bħalissa din inċemplu lill-mama ta' Lara Butiġiċ ħannaraw x'inhi l-għażla tal-dawn il-ġenituri. Infakkar li għalkemm issa li għandna 5 skejjel diġà mimlijin, forsi jkun iktar jinteressa lil diversi applikanti minnkom li forsi xtaqgħu xi waħda minn dawn l-iskejjel li diġà imtlew li tinkitbu wkoll fuq il-waiting list. Sabiex tagħmlu dan tridu tistennew daqsxejn bil-paċenzja sal-ġimgħa d-dieħla sakemm nibatulkom l-email li tagħtikom l-aċċess għall-programm li għandna online li fuqu intom tkunu tistgħu mbagħad tindikaw li huma l-iskejjel li tixtiequ toqgħodu fihom fuq il-waiting list. Eventwalment aħna wkoll nippubblikaw il-lista ta' l-għodwa tajba Sur Butiġiċ, St. Joseph Blata al-Bajda. Grazzi signora, grazzi. Bye. Sur Butiġiċ għal Lara Butiġiċ għalinna li jixtiequ jibatuha St. Joseph Blata al-Bajda. Dak kien in-numru 124 ngħaddu għal Ela Zammit li tinsab fin-numru 125. Wasalna paġna 22, tajjeb 22 minn 33, ifisser li dawn huma żewġ terzi tal-paġni lesti wkoll. Nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom, aħna bdejna din it-trasmissjoni kienu xi 9 ftit minuti u bħalissa il-ħin huwa l-11 u 11 il-minuta. Ġifieri ilna magħkom qisu sija kważi u 3 kwarti ftit inqas minn sija u 3 kwarti tajjeb.
Nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom. Sija u 3/4 jagħmlu jekk nagħmluhom sija u 40 jiġu 100 minuta. Sewa aħna wasalna fil-125. Tinżommu tajjeb ir-ritmu tagħna ta' mhux iktar minn minuta għal kull applikant. U dan grazzi għal kooperazzjoni tagħkom tal-li tkunu disponibbli li twieġbu il-mobiles tagħkom. L-għodwa tajba, Sinjura Zammit. St. Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Sinjura. Good day. St. Joseph Bla tal-Bajda għal Ela Zammit u issa ngħaddu għal Sofija Sajjetta. Sofija Sajjetta numru 126. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Sofija. U danna nirringrazzja mela kif kont ngħid grazzi għal kooperazzjoni tagħkom fejn intom tkunu lesti biex twieġbu il-mobiles tagħkom anke tkunu ġiġa preparajtu rwieħkom li ma' għażla ta' skola tagħmlu għat-tfafla tagħkom. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Sofija St. Joseph Slima. Grazzi, Sinjura. Grazzi, babaj. St. Joseph Slima għal Sofija Sajjetta. Nifhem li mhix deċiżjoni li wieħed jagħmel fl-aħħar mumenti dina tal-għażla ta' skola. Immaġina wkoll ħafna minnkom tkunu ddiskutejtuha bejnietkom, speċjalment il-ġenituri. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Ħajdi. St. Joseph Blata. Grazzi, Sinjura. Grazzi lilek ukoll. St. Joseph Blata l-Bajda għal Ħajdi Xikluna li tinsab fil-numru 127 u issa ngħaddu għal 128 fejn għandna lil Liza Joe Abela. Liza Joe Abela 128. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenitur. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. St. Joseph Bla tal-Bajda, Iva, Sinjura. Grazzi. St. Joseph Bla tal-Bajda għal Liza Joe Abela u issa naslu għal post 129, 129, Eve Caruana de Bono. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha. Risqin ukoll biex inkunu wkoll imlejna paġna 22. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Eve. St. Dorothy Slima. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela, issa ngħaddu għal Nina Berry u li tinsab fil-post 130. Ftit ilu kont qed nirrakkuntalkom ukoll il-bidu tal dawn il-polots li twildu wkoll pratikament mal-ftehim. L-għodwa tajba, Sinjura. Good morning għal Nina. St. Joseph Slima. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Joseph Slima għal Nina Berry li tinsab fil-post 130 u hekk imlejna paġna 22, ngħaddu għal paġna 23, rank order 131 u issa din inċemplu lill-mamata Nora Staffraċ. Il-mamata Nora Staffraċ ħanaraw sa tkun l-għażla tagħha. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal St. Francis Santa Lucia. Grazzi, Sinjura. Good day. St. Francis Santa Lucia għal Nora Staffraċ. Ħad inċemplu bħalissa wkoll il-mamata Anna Cortis u koll għanda oħta li applikat. Yes, l-għodwa tajba. Yes, għala, no choice. Grazzi, Signora. Grazzi, bye. Kif intom għattaraw fuq l-lista li għat nipublikaw,
Anna Cortis għandoħta u koll li applikat fil-raba sena primarja u peress li uħta ġiġan kidbet fi skola tal-Knisja, allura ħajmorru żewġ saħwa fl-imkien fl-istess skola tal-Knisja, mux tabxej il-mama għaltinna no choice. Issa naddu kol l-odwa tajba, Sinjura, bonġu għal-Brook, St. Joseph Paula. Grazzi, Sinjura. Lilek u kol St. Joseph Paula għal Brook Magro numru 133. Issa naddu għal ġenituri ta' Giulia Buttigieg li tinsab fil-numru 134, ħanaraw xini l-għazla tagħhom. Tajjeb, mela fil-ftehim tal-1991 kien ġi stipulat li d-dħul tal-iskejjel tal-Knisja isir prinċipalment permezz ta' mod li ma jkunx diskriminatorju. Nata l-possibilità wkoll li jidħlu xi tfal oħra bil-kriterji tal-aħwa. L-odwa tajba, Sinjura, bonġu. U għal Giulia, St. Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Sinjura. St. Joseph Bla tal-Bajda. U ġi stipulat u anka xi tfal li kollhom xi bżonnijiet soċjali u dan għalhekk għandna wkoll fil-fatt il-każijiet serji, dak li aħna nsejħu l-każijiet serji, għandna mbagħad barra tal-aħwa għandna wkoll it-tfal tal-impjegati li l-odwa it-tajba, Sinjura, bonġu għal Ela, St. Joseph Blata il-Bajda. St. Joseph Blata il-Bajda. Tajjeb, u s-sanaddu għal Mija Buħaġar. Mija Buħaġar li tinsab fil-post 136, ħanaraw xini l-għazla tal-ġenituri tagħha. U frotta dan il-ftehim mela mbagħad inħolqod din is-sistema tal-polza. L-odwa tajba, Sinjura, St. Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Sinjura. Grazzi. U ekku mlejna paġna oħra, paġna 23, u reġija tgħidli wkoll li mlejna wkoll skola oħra, mlejna St. Joseph Bla tal-Bajda li kellna 26 post. Ħannaraw li huma l-istudenti li ħajbdew jattendu f'dina l-iskola li huma Emma Lidl, Laura Healy, Shelby Gallia, Mikaela Marika Kauki, Lea Farrugia Grishti, Nicolette Cardona, Chloe Abo Shamala, Mattea Barbara, Elisha Asa, Shael Gambin, Laura Ebeyer, Azalea Salis Briffa, May Camilleri, Harper Camilleri Brockwell, Carla De Giorgio, Lea De Giorgio, Kate Farrugia, Mia Bonici, Berta Bonavia Montfort, Lara Buttigieg, Ela Zammit, Heidi Xikluna, Lisa Jo Abela, Giulia Buttigieg, Ela Farrugia u Mija Buħaġar. Sawa dawk huma tfal li se jibdew jattendu St. Joseph Blata il-Bajda, tajjeb, u hekk għandna skola oħra, naqset xi ftit ieħor ukoll il-firxa tal-iskejjel li intom tistgħu tagħżlu minnha. Bħalissa din inċemplu lill-mama ta' Emma Xikluna li tinsab fin-numru 137. Ħannaraw x'inhi l-għażla tal-mama tal-ġenituri pjuttost ta' Emma Xikluna. Fakkar mela li l-iskejjel li ġa implew ma' San Luigi, St. Dorothy Ħażebbuġ, St. Francis San Juan, St. Joseph Bla tal-Bajda, St. Monica Mosta u St. Monica Gżira. Wasalna rank order 173. Yes, Lord, what tajba, Sinjura? Bonġu għal Emma. Yes. St. Gianantid. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Ekku għanna l-għazla ta' St. Gianantid għal Emma Xikluna u s-sanaddu għal Noel Marie Hélène Sherry, numru 138. Noel Marie Hélène Sherry.
Mela dak il-ftehim li din is-sena għala 30 sena bej il-Vatikan u l-Istat ta' Malta li tagħna wkoll din is-sistema dħul fl-iskejjel tal-Knisja. Tagħna wkoll il-fatt li l-iskejjel tal-Knisja llum prattikament jinsabu b'xejn. Il-Gvern iħallas is-salari tal-impjegati li jinsabu fl-iskejjel tal-Knisja li wassal għal somma konsiderevoli li dis-sena kienet tilħaq iktar minn 100 miljun euro. Nirringrazzjaw lill-Gvern li sena wara l-oħra bil-kooperazzjoni u l-ħidma tal-impjegati kemm fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija u anka fil-Ministeru tal-Edukazzjoni jinħadmu il-pagi tal-impjegati kollha li hemm fl-iskejjel tal-Knisja sabiex jiġi stipulat il-budget u li regolarment il-Gvern jgħaddi dawn il-flus l-iskejjel tal-Knisja li bihom mbagħad jitħallsu l-impjegati kollha. Ovvjament fl-iskejjel tal-Knisja u fl-iskejjel kollha il-maġġoranza tal-impjegati huma l-edukaturi sewwa l-amministrazzjoni, l-allima u anka l-LSIs. Hekk ukoll timxi l quddiem l-edukazzjoni f'pajjiżna, l-edukazzjoni tat-tfal tagħna li huwa investiment qawwi fil-pajjiż, fir-riżorsa kbira tal-kapital uman li aħna għandna ġewwa pajjiżna. Malta tinvesti ħafna fl-edukazzjoni tat-tfal u huwa importanti li t-tfal ikomplu l-edukazzjoni tagħhom u li jsibu support kemm minnkom il-ġenituri u anka mill-iskejjel li huma jattendu. Bħalissa qegħdin inċemplu lil mama ta' Noel Marie Etienne Sherry li tinsab fil-post 138. Għadna kif imtlitu kol skola oħra St. Joseph Blata il-Bajda għalhekk issa għandna total ta' 6 skejjel li diġà imtlew. Però għad baqgħanna firxa ta' 9 skejjel oħra li intom tistgħu tażlu minnhom li huma l-iskejjel ta' St. Angela Msida, St. Angela Rabat, St. Angela Ħażabbar, St. Dorothy Sliema, St. Francis Santa Lucia, St. John Antid, St. Joseph Blata il-Bajda, St. Joseph Paula, St. Joseph Sliema u Teresa Nuzzo. Xtaqt niċċekkja jekk hux St. Angela Sliema. St. Angela, hello, Rodwa tajba, għal Noel. St. Angela Msida, St. Angela Msida. Nixtieq, grazzi Sinjura, grazzi. Nixtieq nikkonfermaw jekk hux St. Joseph Blata u St. Joseph Paula l-imtliet qabel, l-iskola l-aħħar waħda l-imtliet fil-paġna ta' qabel, f'paġna 23, min kellna fl-aħħar fil-paġna 23, St. Joseph Blata sewa nikkonfermaw għax daħal li daqsxejn suspett li jekk hux St. Joseph Blata jew St. Joseph Paula. Imma kif kont qed ngħid kienet St. Joseph Blata u issa din inċemplu lil mama ta' Krista Galia. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello għal Krista. St. Angela Rabad. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Angela Rabat għal Krista Galia u wasalna fin-numru 140 on the rank, Chairs of School rank, u tinċemplu lil mama ta' Mattea Farrugia. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Yes, no choice. Grazzi, Sinjura, grazzi ħafna, napprezzaw. Grazzi. No choice għal Mattea Farrugia u sanaddu għal Giulia Savona. Giulia Savona li tinsab fil-post 141. Tajjeb, ħanna raw xini l-għażla tas-Sinjuri Savona għal Giulia. Aħna dal-waqt wasalna wkoll biex imlejna paġna 24 u kull ma baqali 2 oħra fuq din il-paġna għandi lil Giulia Savona waraja lil Ajla Lea Kamenzuli li jinsabu fil-rank order numru 141 u 142. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Giulia. St. Joseph Paula. Grazzi, Sinjura. Grazzi, lilek ukoll. St. Joseph Paula għal Giulia Savona u sanaddu għal Ajla Lea Kamenzuri.
Ajla Lej Kaminzuli fin-numru 142. Wasalna biex nimlew paġna 24 minn 33 u nkomplu b'dan il-proċess fejn kollox għandna 200 applikazzjoni, però wasal nissa fil-142 nisqin pratikament tal-aħħar 60 applikazzjoni li baqanna. L-għodwa tajba, Sinjura, mela għal-Ajla, St. Joseph Slima, grazzi Sinjura, grazzi. St. Joseph Slima għal-Ajla Lej Kaminzuli, jekk imlejna paġna 24, naddu għal-paġna 25 li fuq net għandi l-Ela Bsajla li tinsab fin-numru 143. U jekk baqanna ftit inqas minn 60 applikant, jekk morru bir-ritmu ta' minuta għal kull applikant ifisser li baqanna ftit inqas minn sija oħra magħkom biex naslu sa tmiem dina s-sessjoni, forsi 3/4 b'kollox. Tajjeb, għanna raw xħenu bħalissa, l-ħin bħalissa huma pratikament kważi l-11:30, għalhekk nikkalkula li pratikament sal-kwarta għandna nagħlqu din is-sessjoni. Infakkar li l-ġimgħa d-dieħla aħna nikdbulkom email fejn nerġgħu nikkonfermaw l-għażla li intom tkunu għamiltu, nistidnukom biex twedu l-kollaborazzjoni tagħkom, l-għajnuna tagħkom lill-iskola fil-edukazzjoni tat-tifla tagħkom, tagħmlu wkoll il-ħlas ta' 50 euro u jekk tkunu tixtiequ wkoll tinkitbu fuq il-waiting list ta' 5 skejjel, mhux iktar minn 5 skejjel. Tajjeb, dan x-xogħol li jsir il-ġimgħa d-dieħla. Nittamaw li sada wkoll fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja nkunu nistgħu ntellaw il-lista bl-ismijiet ta' tfal tagħkom u anka bl-għażliet ta' skola li intom għamiltu sewa, ma ġem kull isem ikun hemm l-għażla li intom għamiltu. Barra minn hekk tkunu tistgħu taraw ukoll ir-recording ta' dina sessjoni. L-għodwa tajba, Sinjura, St. Francis Santa Lucia, grazzi Sinjura, grazzi, St. Francis Santa Lucia, għal Ela Bsajla, u sanaddu għal Chloe Spiteri li tinsab fin-numru 144. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Chloe. Tajjeb. Sa aħna wkoll fil-ġimgħat li ġejjin tuna ftit ċans ukoll għax kif għadtilkom l-ewwel ukoll għandna mmexxu diversi proċessi, ngħaddu dawn l-ismijiet anka lill-iskejjel tagħna biex ikunu jistgħu jikkuntattjawkom fejn huma mbagħad jorganizzaw il-laqgħat magħkom, jgħidulkom ukoll dwar l-uniformi, l-kodba, eċċetera. Id-dettalji kollha bi preparazzjoni għall-bidu tal-iskola tas-sena d-dieħla. Nittamaw ukoll li żmien tal-pandemija tal-Covid għadda u sa. L-għodwa tajba, Sinjura. Yes, għal Chloe. St. Francis Santa Lucia. Grazzi, Sinjura. Thank you. St. Francis Santa Lucia għal Chloe Spiteri. Sewa għal Chloe Spiteri u s-senaddu għal Chiara De Bono. Fil-numru 145. Għaddu dawn l-ismijiet lill-iskejjel biex huma jkollhom l-informazzjoni tagħkom u mbagħad jikkuntattjawkom. Tajjeb li tkunu tafu wkoll li aħna ninformaw ukoll il-Dipartiment tal-Edukazzjoni bl-għażliet ma ngħidulhomx li ma skola tkunu għamiltu, ma ngħidulhom li intom għażiltu skola tal-Knisja sabiex huma ma jaħsbux post, ma jerfgħux post għalikom. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Yes, għal Chiara. Bonġu. Yes. St. Joseph Slima. Grazzi, Sinjura. Bye. St. Joseph Slima għal Chiara De Bono u l-direzzjoni għadha kif it-tajt li imtliet skola oħra, pratikament St. Joseph Slima. St. Joseph Slima kella 14 il-post u ħannaraw li huma l-istudenti li se jibdew jattendu ġewwa din l-iskola.
li huma Katrina Galia, Eva Vassallo, Donja Lashtar, Stella Santoro, Mili Alex Debono, May Avery Attard, Mia Grek, Emily Grima, Georgia Borg, Sara Vella, Sofia Sajetta, Nina Berri, Ayla Lej Kamenzuli. Dawn huma il-tfal li jibdew jattendu ġewwa St. Joseph Sliema sewa u dak ifisser ukoll li imtliet skola oħra. Infakkar li issa l-iskejjel li intom tistgħu tanżlu minnhom huma St. Angela Msida, St. Angela Rabat, St. Angela Zabbar, St. Dorothy Sliema, St. Francis Santa Lucia, St. John Antid u St. Joseph Paula u Teresa Nuzzo. Sewa Teresa Nuzzo tinsab ġewwa il-Ħamrum bħala kindergarten wara il-Knisja ta' San Gaetano u mbagħad fil-primarja tinsab ftit il-bogħod pratikament taħta ġewwa il-Marsa taħt viċin il-Knisja ta' Trinità. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Penelope Limasco, St. Dorothy Sliema. Grazzi, Sinjura. Grazzi. U s-Sinjura għazlet għal Penelope Zara, għazlet St. Dorothy Sliema u d-direzzjoni tajli li St. Dorothy Sliema li kull ma kien fija propju 4 postijiet biss mimlijin, issa imtliet ukoll. Ħannaraw li huma tfal li se jibdew jattendu ġewwa dina l-iskola li huma Gaia Fej Chapel, Giulia Paċ, Eve Caruana De Bono u Penelope Zara. Inkomplu bl-għażla tal-iskejjel u issa ngħaddu għal Eliza Attard fin-numru 147. Ħannaraw x'inhi hija l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Tajjeb. Infakkar li l-iskejjel li issa tistgħu tanżlu minnhom huma St. Angela Msida, St. Angela Rabat, St. Angela Ħazzabbar, St. Francis Santa Lucia, St. John Antid, St. Joseph Paula u Teresa Nuzzo. Nfakkar ukoll li jekk xi ħadd xtaq waħda mill-iskejjel li imtliet intom tistgħu mbagħad meta tagħmlu reġistrazzjoni tagħkom meta twieġbu għall-email ħanabatulkom il-ġimgħa d-dieħla tkunu tistgħu tinkitbu wkoll fuq il-waiting list. Tajjeb, din il-waiting list ukoll tibda tiġi eventwalment tiġi pubblikata fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja u hekk intom tkunu tafu li t-tifla tagħkom hija mniżla hemmhekk. Nindikaw anka li ma skejjel intom tkunu li intkom tippreferu u anka minn huma l-ġenituri tfal li jinsabu qabilkom u warajkom. Tajjeb għaliex hija lista kompluta sħiħa ta' tfal kollha li jixtiequ xi skola oħra. Jista' jkun ukoll ikonna forsi mhux f'dan il-livell ta' dħul fit-tieni sena kindergarten imma f'livelli oħra ġieli jkollna skejjel li jkunu diġà imtlew u ma jkunux offrew postijiet. Per eżempju, anka jkollna tfal tal-aħwa jew tal-impjegati li xtaqu jmorru f'din l-iskola, per eżempju, ħnati eżempju minn din is-sena għandna l-sena Luigi li ma jiftaħx fl-ewwel sena primarja, allura jista' jkun li jkollna tfal li jkollhom ħuthom diġà hemmhekk u ma jistgħux jidħlux l-iskola hija ġa mimlija. Dawn ukoll ikunu fuq il-waiting list u jkunu mniżlin ukoll bil-kriterju tal-aħwa, per eżempju, jew ta' tfal tal-impjegati skont il-każ. Għalhekk hija tkun lista kompleta li aħna nippubblikaw minn żmien għal ieħor tajjeb u naġġornawha minn żmien għal ieħor. Issa din inċemplu propju lil mamma ta' Eliza Attard li tinsab fin-numru 147 ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Eliza Attard u inkomplu b'dan il-proċess. Mela proċess li jinvolvi ħafna skejjel, nixtieq nirringrazzja wkoll il-kooperazzjoni tal-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja li mhux biss imexxu l-iskejjel u jieħdu ħsieb il-tfal li jattendu fl-iskejjel tagħhom, imma anke dwar dan il-proċess jippreparaw informazzjoni għalikom sabiex intom tkunu tieħdu idea tal-iskola. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, għal Eliza St. Angela Msida. Grazzi, Sinjura.
Grazie, grazie, bye. Sejntangela imsida għal Eliza Attart, u sanaddu għal ġenituri ta' Sofi Vella Kritjen, numru 148. Yes. Lodwa tajba, Signor. One more. Saint Angela Rabat. Grazie Saint Angela Rabat. Grazie. Al Sofi. Saint Angela al Sofi Vella Kritjen u issa wasalna f'paġna 26, ngħaddi paġna 25 lin-notar qed inċemplu lill-mama ta' Mija Gat bin-numru 149. Naraw x'inhi l-għażla ta' l-ġenituri ta' Mija Gat u komplu b'dan il-proċess li jinvolvi ħafna nies. Aħna hawnhekk fl-istudio qegħdin 4 minn nies propju qudiemkom u għandna 4 nies oħra minn tagħna li qegħdin iwieġbu u jagħmlu t-telefonati lilkom. Barra wkoll li għandna ma nafx kemm il-persuna oħra minn tal-istudio u nimmaġina li għandna bejn 4 u 6 minn nies oħra ta' bej cameraman, sound u grafika il-nies tal-istudio li jieħdu ħsieb sabiex aħna nkunu nistgħu nagħmlu din it-trasmissjoni. Nirringrazzjahom ukoll tal-kooperazzjoni sħiħa tagħhom u l-assistenza kollha li huma jagħtuna. Bil-kooperazzjoni ta' kulħadd dan il-proċess li mhuwiex qasir, anzi pjuttost huwa twil u anke xi ftit ikkumplikat, però jimxi b'ritmu tajjeb u mingħajr ħafna intoppi, anzi prattikament mingħajr intoppi. Grazzi però dejjem għal kooperazzjoni ta' ħafna u ħafna nies. Kont qed insemmi n-nies tal-istudio għandna wkoll nies oħra fil-uffiċċju fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija u anka fil-Kurja tal-Arċisqof. Tajjeb kultant ikollna bżonn l-espertiż ta' nies li jgħinuna f'ċertu oqsma li huma tant dettaljati li konna bżonn propju l-għajnuna l-assistenza tagħhom kemm pereżempju fl-aspett finanzjarju, fl-aspett teknoloġiku, llum speċjalment dina tal-internet, kemm li nagħmlu l-applikazzjonijiet kollha fuq l-internet tajjeb u anka l-fatt li intellaw ir-riżultati kollha fuq l-internet dan ifisser li ħafna drabi aħna nibagħtu r-rapporti anka f'ħinijiet daqsxejn tard għaliex tistgħu timmaġinaw li bħallun wara li lestu din as-sessjoni li mhijiex qasira pjuttost twila kważi ta' 3 sigħat, aħna mmorru nippreparaw ir-rapport biex jitla fuq il-website, ġieli ndumu ftit tal-ħin ukoll u però ngħaddu għal daw in-nies li b'mod ġentili u b'mod professjonali ħafna etellawha wkoll immedjatament fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Minn qalbi nirringrazzjahom għal kooperazzjoni sħiħa li jtuna. Aħna wkoll fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja, anzi fuq il-website tal-Knisja, ta' spiss ukoll intellaw il-postijiet tax-xogħol. Konna pereżempju bħalissa riġna għandna xi diversi skejjel li għandhom bżonn assistenti kapijiet sewwa, allura nippubblikaw ukoll is-sejħa li ssir sabiex min jixtieq japplika għal dawn il-postijiet anka għal għalliema jew LSCs tajjeb. Da jidher kollox ukoll fil-paġna tal-iskejjel fil-website tal-Knisja, knisja.mt, u hemm paġna propju għal xogħlijiet, għal jobs u anka pereżempju xogħlijiet oħra. Mhux biss għall-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija x'il-Knisja għandha diversi oqsma, pereżempju għad-djar tat-tfal, għal-djar tal-anzjani, għal-Caritas, dan issib ħafna informazzjoni hemmhekk dwar dawn l-entitajiet tal-Knisja. Ovvjament ukoll ikun hemm il-diskorsi li jew l-omeliji li jkunu għamlu wkoll l-isfijiet tajjeb li jkunu ta' interess ukoll għal min isegwi l-ħidma li tagħmel il-Knisja. Dan huwa grazzi wkoll għal nies kollha li jaħdmu fil-Kurja tal-Arċisqof, nirringrazzjawhom il-kol tal-kooperazzjoni tagħhom. Bħalissa qegħdin inċemplu wkoll il-mama ta' Mija Gat li tinsab fil-numru 149.
Numru tal-applikazzjoni huwa 5094. Kont qed ngħidilkom li propju din is-sena jala 30 sena minn mindu ġie firmat il-ftehim dwar l-iskejjel tal-Knisja. Wara snin ta' diffikultajiet kien ġie firmat ftehim dwar l-iskejjel tal-Knisja bejn il-Gvern ta' Malta u anka il-Gvern il-Vatikan tajjeb. Barra dan kien ġie firmat ukoll ftehim ieħor dwar il-proprjetà. L-għodwa tajba, Sinjura, lilek ukoll. X'tażel għal-Mija Gatt, Sinjura, għal-Mija? St. Angela Rabat. St. Angela Rabat, grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Angela Rabat għal-Mija Gatt tajjeb u naraw sa tkun issa l-għażla tal-ġenituri ta' Sofija Koppini Fedeli. Relatat mal-ftehim fuq dwar l-iskejjel tal-Knisja kien hemm ukoll il-ftehim dwar il-proprjetà tal-Knisja. L-Knisja kellha ħafna proprjetà f'Malta. Good morning, Sinjura Bonġu. Għal Sofija St. Angela Rabat. Grazzi, Sinjura, grazzi. Smela għal Sofija Koppini Fedeli għanna l-għażla ta' St. Angela Rabat u issa ngħaddu għal Katrina Mifsud Bsajla fin-numru 151. L-Knisja kellha ħafna L-għodwa tajba, Sinjura. St. Ġanantit tal-Gudja. Grazzi, Sinjura, grazzi. Bye-bye. St. Ġanantit tal-Katrina Mifsud Bsajla u issa ngħaddu għal Eve Xikluna bin-numru 152. Numru 152 għal Eve Xikluna. Naraw sa tkun l-għażla tagħhom. Kienet deċiżjoni ta' Monsignor Giuseppe Merċiqa bli l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Eve x'inhi l-għażla tagħkom? St. Angela Rabat, grazzi, Sinjura. St. Angela Rabat. Yes. St. Angela Rabat għal Eve Xikluna, issa ngħaddu għal Sofija Zaggarella Kakija li tinsab fil-post 153. Kienet deċiżjoni kuraġġuża ta' Monsignor Giuseppe Merċiqa li għal 40 sena mexxa l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Sofija. St. Joseph Paula. Grazzi, Sinjura, grazzi. Bye. St. Joseph Paula għal Sofija Zaggarella Kakija. Id-direzzjoni tgħidli wkoll li din l-iskola imtliet. St. Joseph Paula kellha 9 postijiet u t-tfal li se jibdew jattendu f'din l-iskola huma Kenzi Malvejni, Faith Spiteri, Elania May Farrugia, Emily Balzan, Bianca Bonello, Nora Xkembri, Brooke Magro, Giulia Savona, Sofija Zaggarella Kakija. Tajjeb dawn kumma tfal li se jibdew jattendu St. Joseph Paula u issa ngħaddu għal Anna Mizzi li tinsab fin-numru 154. Jien wasal biex nimraw wkoll paġna 26 tajjeb minn 33. Fisser li issa jkun ma baqali huma 7 paġni oħra. Intom bħalissa l-għażla tal-iskejjel naqset, il-firxa tal-għażla naqset u tistgħu tagħżlu issa minn St. Angela Imsida, St. Angela Rabat, St. Angela Ħażabbar, St. Francis Santa Lucia, St. John Antid u Teresa Nuzzo ġewwa il-Ħamrum. Dawk huma l-iskejjel li għad baqalhom postijiet vakanti tajjeb. Tistgħu tagħżlu skola u tagħżlu wkoll li mbagħad tinkitbu fuq il-waiting list. Tistgħu tagħżlu wkoll li ma tinkitbu fl-ebda skola. Aħna l-postijiet li jibqgħu vakanti
sa nofruhom mbagħad it-tfal li qegħdin imisshom fuq il-lista ta' dawk li ħadu sehem fil-polza ta' parteċipazzjoni. Għax intom kif tafu fit-tieni sena kindergarten nagħmlu żewġ polots, għandna l-ewwel polza ta' parteċipazzjoni li minnhom jgħaddu dawk li jiġu fuq quddiem jieħdu sehem mbagħad fil-polza tal-għażla, ħafna minnkom li qegħdin tagħmlu propju l-għażla tagħkom illum u mbagħad jkollna din il-polza, it-tieni polza tal-għażla li tiddetermina min se jagħżel l-ewwel, it-tieni, it-tielet, eċċetera. Għalhekk il-postijiet li jibqgħu vaganti aħna nduru lejn dawk li qegħdin fuq il-lista ta' polza ta' parteċipazzjoni naraw min imissu u nofruhom lil dawk li jmisshom waħda wara l-oħra. Tajjeb, nofru l-postijiet kollha li jibqgħu vakanti llum minn dawn l-iskejjel li offrew dawn il-postijiet. Issa din inċemplu propju lil mamma ta' Anna Mizzi li tinsab fin-numru 154. Kont qed nirrakkontalkom ftit il-proċess. Yes. Sur Mizzi, l-għodwa tajba. Allana. Saint Angela Msida, grazzi ser. Grazzi, Saint. Ciao. Saint Angela Msida għal Anna Mizzi, u hekk imlejna paġna 26, ngħaddu għal paġna 27 u qed insejħu bħalissa lil mamma ta' Emily Buttigieg. Il-mamma ta' Emily Buttigieg li tinsab fil-rank order 155. Tajjeb, ħannaraw jekk fuq il-linja. Kont qed ngħidilkom fuq il-proċess li wasal għal ftehim bejn l-iskejjel tal-Knisja li l-Knisja wkoll kienet deċiżjoni ta' Monsinjur Giuseppe Merċieqa li għal 40 sena mexxa l-Knisja ġewwa Malta u kien mod l-għodwa tajba, Sinjura. Tlifna l-linja, kellna s-Sinjura Buttigieg fuq il-linja, imma sfortunatament tlifna l-linja u nerġgħu nċemplu lill-mamma ta' Emily Buttigieg. Sa dan it-tant nipprova nikkonkludi il-biċċa tal-istorja fejn Monsinjur Merċieqa kien ħadd deċiżjoni li jgħaddi l-proprjetà li kellha l-Knisja jgħaddiha lill-Gvern u hekk il-Knisja tat ukoll il-kontribut tagħha fil-waqt li l-Gvern hija tiħallas is-salarji tal-impjegati. Il-Knisja tat il-proprjetà l-art li kellha f'Malta li l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Emily. Saint Angela Msida. Grazzi, Sinjura. Grazzi, good day. Saint Angela Msida għal Emily Buttigieg u issa ngħaddu għal Naomi Gravina fil-numru 156. 156, Naomi Gravina. Mela l-Knisja tat ukoll il-proprjetà lill-Gvern u l-Gvern bħala kumpens ukoll u frott tal-ftehim tad-diskussjonijiet li tagħna li saru dak iż-żminijiet ukoll qed iħallas is-salarji tal-impjegati li jaħdmu fl-iskejjel tal-Knisja. Ovvjament l-iskejjel tal-Knisja wkoll qed jagħtu kontribut lil pajjiż fil-fatt li qed jadukaw lil dawn it-tfal kollha aħna għandna ftit inqas minn 17,000. L-għodwa tajba, Sinjura. Grazzi, Sinjura. St. John Antid tal-Gudja. Grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezza. Mela St. John Antid Gudja għal Naomi Gravina. L-iskejjel tal-Knisja ovvjament qed jikkontribwixxu wkoll għall pajjiż għaliex kieku ma jeżistux huma dawn il-17,000. L-għodwa tajba. Għal Olivia. Saint Angela Msida. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye. Saint Angela Msida għal Olivia Vella Cassia. Olivia Vella Cassia li tinsab fin-numru 157 għal Saint Angela Msida. Issa għandna tewmin, għandna lil Siena Rose Balzan u Ava Rain Balzan.
tinċemplu l-mama tagħhom, it-tnejn jinsabu fil-numru 158, ħanaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' dawn iż-żewġ tewmin, Siena u Ava. Tajjeb, nfakkar li l-iskejjel li bħalissa li tistgħu tanżlu l-għodwa tajba, Sinjur. Bon, Saint Angela Zabbar, grazzi. Saint Angela Zabbar għal Siena u Ava. Saint Angela Zabbar. U s-senaddu għal Nina Pollacco. Nina Pollacco li tinsab fil-numru 159. Jina wasaltu kol biex nimla paġna 27 minn 33 paġna, naraw xini l-għazla tal-ġenituri ta' Nina Pollacco. L-iskejjel li jissa tistaw tanżlu minnom huma Saint Angela Msida, Saint Angela Rabat, Saint Angela Zabbar, Saint Francis Santa Lucia u Teresa Nuzzo ġewwa il-Ħamrun. So, nfakkar li t-tfal ta' Saint Francis Santa Lucia pratikament ħafna minnhom mbagħad tażlu li jkomplu ġewwa Saint Francis Cospicua, għalkemm forsi jista' jkun hemm iċ-ċans li wieħed jista' wkoll jażel Saint Francis Msida jew Saint Francis Birkirkara. Kif spjegajna l-bieraħ dan isir permezz ta' applikazzjoni li ssir fil-bidu ta' Ottubru, tajjeb li nibatuha l-tfal kollha li jkunu fil-kindergarten, tieni sena kindergarten ta' Saint Francis, sabiex naraw x'inhi l-għażla tagħkom, il-preferenza tagħkom f'liema primarja tixtiequ tmorru ta' Saint Francis. Għax Saint Francis għandhom 3 primarji, waħda ġewwa l-Msida, l-oħra ġewwa Birkirkara u l-oħra ġewwa Cospicua. Għandna wkoll kriterji ta' dħul ta' kif min jidħol l-ewwel u da persi. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Saint Angela Msida, grazzi, Sinjura. Grazzi, lilek ukoll, Sinjura. Saint Angela Msida għal Nina Pollacco, numru 159, imlejna paġna 27 li ngħaddiha lin-notar u ngħaddu għal paġna 28 u wasalna fin-numru 160. Dan ifisser li baqgħna pratikament 40 applikazzjoni oħra. Għalissa din inċemplu l-mamma ta' Eliza Cordina, tajjeb ħannaraw x'inhi l-għażla ta' dawn il-ġenituri u il-ħin bħalissa. Yes, good morning. Yes, for Saint Angela Rabat. Thank you, Saint Angela Rabat. Thank you. Saint Angela Rabat għal Eliza Cordina u se naraw sa tkun l-għażla għal Michela Marie Vidal. Michela Marie Vidal li tinsab fil-post 161. L-għodwa tajba, Sinjura? Hello? Bonġu, għal Michela? Saint Angela Rabat, grazzi, Sinjura. Grazzi. Saint Angela Rabat għal Michela u s-senaddu għal Aurora Aquilina. Aurora Aquilina li tinsab fil-post numru 162. Għanna naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Aurora. Tajjeb, dan. Mela, kontit ngħidilkom li t-tfal ta' Santa Lucia, ta' Saint Francis, ħafna minnhom bażla. Yes, l-għodwa tajba, Sinjur. Saint Angela Msida, grazzi. Thank you, bye-bye. Saint Angela Msida għal Aurora Aquilina. U s-sanaddu għal Emma Ruby Zammit li tinsab fil-post 163. Mela ta' tfal ta' Santa Lucia, ħafna minnhom imorru ġewwa Cospicua bl-għażla tagħkom. Dan isiru wkoll proċess f'Ottubru tas-sena d-dieħla. Sewa, it-tfal ta' Teresa Nuzzo mill-Ħamrun jimxu għal Marsa, jkomplu hemmhekk, mentri it-tfal li jkunu qed jattendu St. Angelas kollha Msida, Rabat, Zabbar u Sliema b'applikazzjoni tagħkom jerġgħu jieħdu sehem fil-proċess ta' dħul għall-ewwel sena primarja.
jittapplikaw bil-kriterju ta' skola bla kontinuità, dan ifisser li jaqbżu l-ewwel polza ma jeħdu sem fil-polza ta' parteċipazzjoni għaliex nirriservawlhom post mill-ewwel u hekk huma jieħdu sem fil-polza tal-għażla tajjeb ma jirriskjawx li jispiċċaw jekk jieħdu sem fil-polza ta' parteċipazzjoni u jiġu fuq lura, allura ma jkunux jistgħu jieħdu sem fil-polza tal-għażla u allura ma jkollhomx post għalhekk dawn mill-ewwel jaqbżu l-ewwel tarġa biex ngħidlek l-ewwel ostaklu u jieħdu sehem mill-ewwel fil-polza tal-għażla. Mbagħad skont ir-riżultat tal-polza tal-għażla jagħmlu l-għażla tagħhom. Tajjeb mill-iskejjel li jkollna għadħul fl-ewwel sena primarja. Kif għadt qabel ukoll dħul fl-ewwel sena primarja huwa s-sena li fiha l-iktar li għandna postijiet disponibbli vakanti għas-subien, mentri għal-bniet jonqsu xi ftit għaliex il-maġġoranza tal-postijiet vakanti għal-bniet huma propju fit-tieni sena kindergarten, propju l-proċess li għaddejjin propju bħalissa bih. Qed inċemplu bħalissa lil mamma ta' Emma Rubi Zami. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Emma St. Angela Rabat. Grazzi, Sinjura. Grazzi, St. Angela Raba li l-ek ukoll ġurnata tajba. Naħseb bħalissa wasal il-ħin ta' l-offsinar, huwa l-offsinar naqes ftit momenti, ftit minuti oħra u issa din inċemplu l-mamma ta' Martina Borġ. L-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa tajba, Sinjura. Yes, għal Martina. St. John Antid, grazie Signora. Grazie, St. John Antid għal Martina Borġ u issa ngħaddu għal Cheyenne Bajada li tinsab fil-post 165, naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri. Wasal biex nimlajjen ukoll paġna 28 minn 33. Dan ifasser li issa baqali kull ma baqali huma 4 paġni sewwa ħaniċċekkja sewwa u hekk kull ma baqa 4 paġni minn 33. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Hi. Għal Cheyenne Teresa Nuzzo. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye. Teresa Nuzzo għal Cheyenne Bajada u hekk imlejna paġna 28, ngħaddija lin-notar, ngħaddu għal paġna 29 u wasalna fin-numru 166. Għandna lil Eli Kutajjar Guntrip. fin-numru 166. Li skejjel li issa tistgħu tanżlu minnhom huma St. Angela Msida, St. Angela Rabat. L-għodwa tajba, Sinjur. Hello. Yes, għal Eli. St. Angela Rabat. Grazzi, sir, grazzi St. Angela Rabat għal Eli Kutajjar Guntrip u issa l-direzzjoni tajli wkoll li jimtliet skola oħra, immaġina li qed jgħiduli għal St. Angela Rabat, għax mod immedjat aħna jgħidulna li ma skejjel ikunu mtlew. St. Angela Rabat kellha 9 postijiet, ħanaraw li huma tfal li ħajbdew jattendu f'dina l-iskola huma Krista Gallia, Sofi Vella Kritjen, Mia Gant, Sofia Koppini Fedeli, Yves Xikluna, Eliza Cordina, Michela Marie Vidal, Emma Rubi Zammit, Eli Kutajjar Guntrip. Dawn huma tfal li ħajbdew jattendu St. Angela Rabat u issa ngħaddu għal Lajla Kuxkiri li tinsab fin-numru 167. Fin-numru 167 għandna lil Lajla Kuxkiri, ħanaraw se tkun l-għażla tal-ġenituri. L-firxa tal-iskejjel issa li tistgħu tanżlu minnhom naqset xi ftit ieħor u tistgħu tanżlu issa minn St. Angela Msida, St. Angela Zabbar, St. Francis Santa Lucia, St. John Antid u Teresa Nuzzo. Dawn huma l-iskejjel li intom tistgħu tanżlu minnhom.
U bħalissa din inċemplu propju l-ġenituri ta' Lajla Kuxkiri wasalna fin-numru 167 tajjeb. Kontit nitkellmu daqsxejn issa ħafna minnkom jażu wkoll l-iskejjel ta' St. Angela, nfakkar li aħna lejn l-aħħar ta' Novembru noħorġu r-regolamenti għad-dħul ta' dik is-sena. Tajjeb, wieħed huwa importanti li jara daw ir-regolamenti għax fihom l-informazzjoni kollha neċessarja biex wieħed japplika u jekk ikun imissu wkoll jagħmel l-għażla tiegħu jinkiteb fi skola ta' Knisja li jisu lejn it-tielet ġimgħa l-aħħar ġimgħa ta' Novembru ta' kull sena nippubblikaw dawn ir-regolamenti kollha dettalji u immedjatament wara wkoll jiftħu l-applikazzjonijiet ta' l-ewwel kriterju. L-applikazzjoni tal-ewwel kriterju. L-odwa tajba, Sinjura Lajla St. Angela Msida, grazzi Sinjura. Grazzi. St. Angela Msida għal Lajla Kuxkiri u s-sanaddu għal Nina Galja. Nina Galja li tinsab fin-numru 168. Tajjeb, yes, l-odwa tajba, Sinjura. Yes. St. Angela Msida. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Angela Msida għal Nina Galja u d-direzzjoni tgħidli wkoll li St. Angela Msida imtliet. St. Angela Msida kellha 9 postijiet, ħannaraw li huma l-applikanti li inkitbu fiha li huma Noel Marie Ellen Sherry, Eliza Attard, Anna Mizzi, Emily Buttigieg, Olivia Vella Cassia, Nina Pollacco, Aurora Aquilina, Lajla Kuxkiri u Nina Galja. Dawn huma tfal li se jibdew jattendu ġewwa St. Angela Msida. Issa l-għażla tal-iskejjel li baqa' huma St. Angela Zabbar, St. Francis Santa Lucia, St. John Antid u Teresa Nuzzo. So għal-firxa tal-iskejjel issa hija ftit iktar ristretta u bħalissa din inċemplu lill-ġenituri ta' Martina Silvio li jinsab fil-rank order 169. Pratikament baqanna kważi 30 applikazzjoni oħra li jekk aħna nżommu r-ritmu ta' applikazzjoni kull minuta għandna nofsija oħra. Tajjeb nirringrazzjawkom il-kol tal-kooperazzjoni tagħkom għaliex hekk f'sessjoni waħda għalkemm għandna 200 applikazzjoni jirnexxielna flimkien nagħmluhom kollha tajjeb u nagħmluh b'mod kalm u rispettuż u anke bl-akbar trasparenza. Ringrazzja l kulħadd tal-kooperazzjoni tiegħu lilkom il-ġenituri jenna yes, l-odwa tajba, għanzi nirrit ngħid wara nofsinhar it-tajjeb, issa Sinjura. St. John Antid, grazzi Sinjura. Grazzi. Bye. St. John Antid għal Martina Silvio u issa smajt l-ofsinhar idoq, smajt l-isparatura u allora nibdew ngħidu issa l-wara nofsinhar it-tajjeb. Qed inċemplu propju issa lill-mamma ta' Kate Farrugia fin-numru 170 dan ifisser li issa baqgħandna 30 applikazzjoni oħra. Yes, l-odwa wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes. Teresa Nuzzo, grazzi Sinjura, grazzi. Teresa Nuzzo, grazzi. Teresa Nuzzo nfakkar li hija fundatriċi Maltija Soru li wafqet din il-kongregazzjoni u li propju din is-sena l-storijiet qed ifakru il-100 sena mit-twelid tagħha. Sewwa din il-kongregazzjoni li wkoll tferxet anke barra minn Malta. Good morning. Yes, for Clara. No choice. Okay, thank you for participating. No choice as well for Clara Isabella Munoz. U s-sena għaddu għal paġna 30, sewa, paġna 29 għaddija l-notar u
paġna 30 fuq net għandi l-Melania Schiavone. Melania Schiavone li tinsab fil-numru 172. Et inċemplu l-ġenituri tagħha, ħannaraw x'inhi l-għażla tagħhom. L-iskejja li se tistgħu tanżlu minnhom huma St. Angela Zabbar, St. Francis Santa Lucia, St. John Antid. Yes, l-għodwa tajba sur Schiavone. Hello, yes. St. Angela Zabbar. Grazzi, bye-bye. St. Angela Zabbar għal Melania Schiavone, U issa din inċemplu li ġenituri ta' Eli Gudrum li tinsab ukoll fin-numru 173. 173 Eli Gudrum. Yes, l-għodwa tajba, sinjura, warf sinar it-tajjeb anzi. St. John Antid. Grazzi, sinjura. Grazzi, St. John Antid għal Eli Gudrum. U issa din inċemplu l-mama ta' Fejt Mikallef il-numru 174. Tajjeb, naraw xini l-għażla tal-mama tal-ġenituri ta' Fejt Mikallef. Iskejjel li issa għandhom postijiet vakanti għandna St. Angela Zabbar. Yes, waraf sinar it-tajjeb, sinjura. Għal Fejt. St. John Antid il-Gudja. Grazzi, sinjura. Grazzi. St. John Antid il-Gudja għal Fejt Mikallef. U issa ngħaddu għal Martina Karabot. Numru tal-applikazzjoni huwa 3067 u wasalna fir-rank order 175. Tajjeb, tinċemplu bħalissa l-mama ta' Martina Karabot. L-għodwa warf sinar it-tajjeb, sinjura. Yes. Mela, St. John Antid għal Martina Karabot. Grazzi, sinjura. Grazzi, bye-bye. St. John Antid għal Martina Karabot u issa ngħaddu għal Amy Attard. Amy Attard li tinsab fin-numru 176. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Amy. Tajjeb, fakkar li l-ġimgħa d-dieħla aħna nibatulkom email fejn nikkonfermaw l-għażla ta' skola li intom għamiltu. Yes, hello. Yes. St. Angela Zabbar. All right, signora, St. Angela. Thank you, bye-bye. St. Angela Zabbar għal Amy Attard. Sewa Amy Attard, St. Angela Zabbar. U issa din inċemplu l-mama ta' Charlotte Mamo Portelli. Charlotte Mamo Portelli li tinsab fin-numru 177. Naraw sa tkun l-għażla tal-mama ta' ġenituri ta' Charlotte. Tinċemplu l-mama ta' Charlotte Mamo Portelli. Tajjeb. L-għażla ta' skejjel bħalissa hija ftit ristretta għandna St. Angela Zabbar, St. Francis Santa Lucia, St. John Antid u Teresa Nuzzoba, 4 skejjel li intom tistgħu tażlu minnkom. Yes, l-għodwa warf sinar it-tajjeb, signora Mamo. No choice, grazzi signora, grazzi ħafna, apprezzaw, thank you. Apprezzaw li anka minn mussejamel għażla xorta ċemplinna jil-telefonata tagħna u hekk aħna nkunu nafu x'jixtieq huwa wkoll tajjeb. Wasalna fin-numru 31, paġna 31, rank order 178, 178, qed inċemplu lill-ġenituri ta' Zara Polsiak. Ħannaraw x'inhi l-għażla tagħhom. Jina ma nkun sorpriżi jekk ikonna no choice. Ħannaraw sa tkun imma l-għażla tal-ġenituri għaliex ġiġa applikaw ukoll bi kriterji oħra. Warajja mbagħad ngħaddu għal Giulia Valentina Briffa fin-numru 179. Yes, wara rofsinhar it-tajjeb, sinjura.
Għal Zara, no choice. Iwa, no choice. Grazzi, signora. Grazzi, napprezza. Signori ġenituri ta' Zara ma jazlu skola, xkifattilkom diġa kellhom applikaw bi kriterji oħra u għamlu l-għażliet tagħhom bi kriterji oħra. Għalhekk issa ngħaddu għal Giulia Valentina Briffa. Sewa Giulia Valentina Briffa li tinsab fin-numru 179. Il-numru tal-applikazzjoni huwa 4131. L-għażla tal-iskejjel issa hija St. Angela Zabbar, St. Francis Santa Lucia u Teresa Nuzzo u St. John Antid. Il-postijiet li jibqanna vaganti, yes, wara l-ofsinar it-tajjeb, Sinjura? Yeah. St. John Antid, yes, Siva, Sinjura. Okay, thank you, St. John Antid, thank you. St. John Antid għal Giulia Valentina Briffa u issa ngħaddu għal Zalej Nadesh Mikallef ma nafx x'inhu l-kunjom sħiħ għaliex ma nistax naqraha. Kristina, all right, u dina tinsab fin-numru 180. Numru 180 ifisser li saba' għandna 20 applikazzjoni oħra sabiex nikkonkludu din is-sessjoni. Aħna risqi mhux biss tmiem ta' din is-sessjoni, ma l-ewwel fażi kbira tal-dħul fl-iskejjel tal-Knisja. Fakkar li bdejna f'Marzu prattikament intellaw il-polots tal-livelli kollha u anka tal-każijiet serji u barra l-polots ukoll konna daw is-sessjonijiet ta' reġistrazzjoni. Prattikament għandna 3 sezzjonijiet għal kull livell u għal kull gender. Aħna għandna dħul għas-subien u l-bniet sewwa f'kull livell u għandna dħul fl-ewwel sena kindergarten, fit-tieni sena kindergarten, fl-ewwel sena primarja, fl-ewwel sena sekondarja, dawk ġiġa 4 livelli jekk nagħmluhom subien u bniet da ġiġa jiġu 8 livell. Mela, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura, għal Zajlej, yes, xtażel skola, Teresa Nuzzo. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Teresa Nuzzo għal Zajlej Nadesh Mikallef Kristina u issa ngħaddu għal Amelia De Bono li hija fin-numru 181. Numru 181, naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri. Sewwa għandna mela kif kont qed ngħidilkom għandna 8 proċessi biss b'dawk l-4 livelli, mbagħad għandna wkoll tawdex ukoll. Wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura. Yes, għall-Amelia. No choice, grazie signora, grazie. Bye. No choice għall-Amelia De Bono u s-sanaddu għal-Emma Kuxkiri. Emma Kuxkiri fin-numru 182. Mela barra 8 proċessi li għanna f'Malna u kol għanna 3 proċessi oħra ġewwa Għawdex, għalhekk dawk iġibu ġiġa 11 il-proċess għadħul fl-iskejjel tal-Knisja, għal dawn il-3 snin ukoll għandna dħul fir-4 sena primarja, għalhekk dawk jiġu 12 il-proċess u barra minn dawn ukoll għandna dħul tal-dawn ukoll għall-każijiet mainstream. L-għodwa warf sinar it-tajjeb, Sinjura. St. Angela Zabbar. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Angela Zabbar, għal Emma Kuxkiri u s-sadin inċemplu l-mama ta' Valentina Zarb. Sawa l-mama ta' Valentina Zarb fil-numru 183. Wasalna wkoll fil-tmiem ta' paġna 31 minn 33 paġna. Mela barra daw 12 il-proċess ukoll għandna dħul ukoll mbagħad il-proċessi għadħul tal-każijiet serji. U kif smajtuna ngħidu wkoll f'xi mumenti wkoll għandna neħdu ħsieb ukoll idħul fl-ewwel sena primarja ta' St. Francis, ċe iktar mill-idħul huwa trasferiment mill-kindergardens
ta' St. Francis li huma Msida, Birkirkara, San Juan u Santa Lucia għall-ewwel sena primarja tajjeb u anka dħul għal jew trasferiment l-istess ħaġa mill-primarji ta' St. Francis li huma ġewwa Cospicua, Birkirkara u Slim u Gżira skużawni, Cospicua, Birkirkara u Msida għal taslima. Yes, l-war of Sinar it-tajjeb, Sinjura. Teresa Nuzzo, grazzi Sinjura. Grazzi, grazzi. Teresa Nuzzo, numru 183, Valentina Zarp, imlejna paġna 31, jifisser li jissa baqali massimu ta' żewġ paġni jena. Numru tal-applikazzjoni li jmissu huwa issa rank order huwa 184 u tinċemplu lil mamata Michela Caruana tajjeb. Yes, warrof sinar it-tajjeb, Sinjura. Yes. Skola għal Michela. St. Angela Zabbar, grazie Signora. Grazie. St. Angela Zabbar għal Michela Caruana. U issa din inċemplu l-mamata Gabriel Attart Dalli fin-numru 185. Fin-numru 185. Naraw xini l-għażla tal-ġenituri li għal Gabriel għandha numru tal-applikazzjoni 5363 tajjeb. U dan ifisser issa li wasalna fl-aħħar 15 kull ma baqanna 10 postijiet oħra, 10 applikanti oħra sakemm naslu fit-tmiem ta' dan il-proċess dolodu li bdejna fid-9:30 ta' dolodu u kontinwament. Yes, war of Sinar it-tajjeb, Sinjur. Good afternoon. Al Gabriel, St. Angela Zabbar. Grazzi, Sinjura. Grazzi, baba. St. Angela Zabbar, Al Gabriel, u sanaddu għal numru 186 għanna l-Fejt Zarb Fenek. Tajjeb, il-Fejt Zarb Fenek, għanna xini l-għazla tal-ġenituri ta' Fejt. Dan il-proċess li bdejna fid-9:30 dolodu fejn għanna 200 applikant fejn waħda kollha għamiltu l-għażliet tagħkom tajjeb għall-ġenituri ma missjajna lil-ħadd il-kulħadd irnexxielna naqbdu fuq il-telefon wara nofsinhar it-tajjeb ser. Grazzi, no choice, grazzi, napprezza, thank you. No choice, għal Fejt Zarb Fenek u issa ngħaddu għal Enja Baldacchino Grek numru 187. Il-numru tal-applikazzjoni huwa ta' 3661. Enja Baldacchino Grek. Tajjeb ftit risqin lejn it-tmiem ta' din is-sessjoni. Kif kont ngħid kulħadd wieġeb għat-telefonata li aħna għamilnilu u hekk konna nafu kulħadd aħna u intom x'inhi l-għażla ta' kulħadd tajjeb. Hekk bl-aktar mod trasparenti saru l-għażliet ta' dawn it-tfal kollha u l-postijiet f'dawn l-iskejjel ġew mimlija permezz ta' dan il-proċess. Kif kont ngħid ukoll jekk jibqa' xi postijiet vojta dawn aħna sa nadduhom lit-tfal li jinsabu fil-polza ta' parteċipazzjoni. L-war of Sinar it-tajjeb, Sinjura. Għal-Enja, Teresa Nuzzo Hamrun. Grazzi, Sinjura. Teresa Nuzzo Hamrun. U issa ngħaddu għal Anna Camilleri. Anna Camilleri li tinsab fil-post 189. Tajjeb u dal-waqt naraw x'inhi l-għażla tal-Sinjuri Camilleri u mixin pass. Il-proċess wara naħna nkomunikaw daw il-postijiet li jkun baqanna vojta lil dawk li jmisshom li qegħdin fil-polza ta' parteċipazzjoni mhux xogħol li jsir b'mod immedjat għaliex il-ġimgħa d-dieħla aħna rridu nieħdu ħsieb ukoll il-reġistrazzjoni l-għażliet ta' tfal
ta' dawk li applikaw għadħul fl-ewwel sena kindergarten subien u bniet u anka fit-tieni sena kindergarten għas-subien. Xilluna din namlu dawk tal-bniet u l-ġimgħa d-dieħla jonqosna namlu wkoll ta' subien. Tajjeb, ġifri l-ewwel irridu nispiċċaw dan ix-xogħol kollu u mbagħad naħdmu kemm il-waiting list u anka il-postijiet li jkun fadal. Naħseb tlifna l-linja. Naħseb, hello, warrof sinari tajjeb. All right, grazzi Sinjura. Għal-Ana Kamilleri, warrof sinari tajjeb. St. Francis Santa Lucia. Grazzi Sinjura. Grazzi St. Francis Santa Lucia għal-Ana Kamilleri. U issa ngħaddu għal 190 post fejn għandna lil Katrina Azzopardi. Katrina Azzopardi hija l-aħħar waħda li għandi fuq din il-paġna 32, il-paġna ta' qabel tal-aħħar. Fil-post 190, 198th place on the rank order, Katrina Azzopardi, numru tal-applikazzjoni 1794. Naraw x'sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Katrina. Nfakkar li l-ġimgħa d-dieħla intom ukoll tirċievu email minn għandna fejn ikkonfermaw l-għażla ta' skola li intom għamiltu, nistidnukom twedu il-kollaborazzjoni l-għajnuna tagħkom lill-iskola li tkunu intom għażiltu, tagħmlu l-ħlas ta' reġistrazzjoni u wkoll natukom l-opportunità li intom tinkitbu tinkitbu jew turuna x'inhi l-preferenza ta' skola u hekk tinkitbu fuq il-waiting list. Tistaw tagħmlu tindikaw massimu ta' 5 kejjel. Yes, hello, Signora? No choice, grazie, Signora. Grazie, bye-bye. Bye. No choice għal Katrina Azzopardi. Tajjeb. U sena, yes. Nista' għaddija mill-ewwel. Mela, ħajk. Yes, mela. Għanna telefonata minn waħda mill-ġenituri li diġà għamlet l-għażla tagħha, però tixtieq tibda l-iskola li hija għażlet u dan peress li għadna fil-proċess tal-daqwa baqa' postijiet vojta, ħanaraw x'inhi l-għażla tagħhom. 180 għartli. 180. Hawnhekk naħseb qiegħda. All right. Mela, sakemm nirranġaw il-karti wkoll, ovvjament dawn ċaqli joħloq lilna daqsxejn ta' diffikultà, imma ħanamluha mill-ewwel ħalli meta noħorġu l-lista għadha intom tkunu tafu għaliex hawnhekk fuq il-trasmissjoni għadna mod u nbidlet. Mela s-Sinjura ħanikkonfermaw wasal il-mobile hawnhekk fejn għandna naraw. Yes, mela. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Hello, il-mamita dejlina biex nikkonferma Mela, ħalli kulħadd ħan irrepeti dak li għatli inti l-mamma ta' Zajla Nadesh Mikallef Kristina tajjeb. Iva, il-numru tal-applikazzjoni huwa 4233, il-rank order huwa 180. Sewa kontażil Teresa Nuzzo u issa trid tibdel St. John Antid. Grazzi, Sinjura. Grazzi, wara f'sinar it-tajjeb. Thank you. Mela, s-Sinjura l-mamma ta' Zajla Nadesh Mikallef Kristina bidlet minn Teresa Nuzzo għal St. John Antid. Kenna din il-bidlet nieħdu nota tagħha, ovvjament dun update jaw issar il-records u però nkomplu wkoll bil-proċess tajjeb. Grazzi Sinjur tal-li qatt tistennina wara nofsinhar it-tajjeb għal Briel. St. John Antid, grazzi.
St. John Antid għal Brielle Borg. U issa ngħaddu għal mama ta' Emily Mifsud li tinsab fil-post 192 kull ma baqa li jiena 3 applikazzjonijiet oħra sabiex nikkonkludu din is-sessjoni. Tajjeb, din is-sessjoni li issa bdiet fid-9:30 u prattikament ħanispiċċaw jisu lejn in-nofsija ifisser l-10:30 l-11:30 in-nofsija 3 sigħat sħaħ magħkom il-bieraħ qattajna 3 sigħat u 20 minuta magħkom ukoll fil-laqa li kellna u llum 3 sigħat oħra. Għaddejjin is-sigħat u nirringrazzjawkom però li għalkemm huma proċessi daqsxejn twal. All right, jgħidu li għandna tibdil ieħor, dan it-tibdil xi kollu jeħdilna ftit tal-ħin u jikkumplikanna ftit il-ħajja ma neħdu ftit paċenzja b'xulxin ukoll. Fakkar li wkoll wara din il-bidla li ħajkonna issa ma tafx x'inhi l-bidla u li ma number fil-rank order. Okay, ma nistgħux nippreparaw, ħannaraw il-ġenituri ta' għana fil-fatt qed nistennew ukoll issa li ġenituri ta' Emily Mifsud ukoll jagħmlu l-għażla tagħhom, però 158 iridu mmorru ħafna lura għandna l-ġenituri ta' l-applikazzjoni bil-rank order 158 iridu nsibu il-karti ħalli nibdlu l-għażla ta' din il-ġenituri. Mela, wasalna wkoll, wasalet il-karta, wasal it-tewmin. All right, għandna wara nofsinhar it-tajjeb sur Balzan. Ħaj. Mela, għajdli? Għal St. John Antid, minn St. Angela Zabbar, ta' Siena Rose Balzan u ta' Ava Rain Balzan ħanibdluhom minn St. Angela Zabbar għal St. John Antid u għadba għanna postijiet u xek. Iva, all right, yes, il-numru, lima numri? Il-nutar, yes, all right. Grazie, thank you. Mela, għanna bidla oħra u minn St. Angela Zabbar għal St. John Antid. Għamilna dinar biċċa xogħol ukoll u issa nkomplu bil-proċess u issa ngħaddu għal illum għandna kemm id-data tal-lum illum 27 May, skużani Sinjura Mifsud wara l-nofsinhar it-tajjeb, grazzi tal-paċenzja. Yes, l-għażla tagħkom għal Emily St. Angela Zabbar, grazzi Signora, grazzi. St. Angela Zabbar, għal Emily Mifsud u issa ngħaddu għal Valentina Gallia. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Signora. Hi. No choice. Grazzi Signora, grazzi. No choice għal Valentina Gallia u propju fl-aħħar applikazzjoni li għandna għal proċess ta' dolodu għal Joy Aġus, rank order huwa 194, numru tal-applikazzjoni huwa 4486. Ekku wara li nisimgħu wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes, għal Joy St. Angela Zabbar, grazzi ta' Sinjura. Grazie, bye. Mela bl-għażla ta' Sinjuri Aġus, għal Joy Aġus, għanna għalaqna din is-sessjoni tajjeb. Nirringrazzja għal kulħadd tal-kooperazzjoni tiegħu. Infakkar li l-lista ta' l-ismijiet u bl-għażliet ta' skejjel li intom għamiltu tiġi pubblikata fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fil-website knisja.mt. I would like to inform you that by tomorrow, hopefully, we will publish on the Chair School's webpage
on church.mt the list of names and of the schools that you have chosen for them. You will also be able to see a recording of this transmission. Coming week, we will also send you an email which will confirm the choice of school that you have made. We will ask you for your collaboration with the school that you have chosen. We'll also ask you to make a payment, the registration payment of 50 euros. We will also give you the opportunity, if you wish, to indicate the 5 preferences of schools, and so that your child will be written on the waiting list of those 5 schools that you indicate. Mela lefti tal-Malti, barra li għada nippubblikaw il-lista tal-ismijiet bil-iskejl li intom għażiltu tkunu tistgħu taraw ukoll il-video recording ta' din trasmissjoni. Il-ġimgħa d-dieħla nikdbulkom u nikkonfermaw l-għażla ta' skola li intom għamiltu, nistiednukom tindikaw il-kollaborazzjoni tagħkom mal-iskola li intom li fiha ktibtu t-tifla tagħkom. Nitolbukom il-ħlas ta' reġistrazzjoni ta' 50 euro u natukom il-possibilità wkoll li tinkitbu fuq il-waiting list u tindikaw sa mhux iktar minn 5 iskejjel. Dan jsir il-ġimgħa d-dieħla għaġla m'hemmx tajjeb, ftakru wkoll li aħna nkunu għaddejn bi proċessi oħra. Fit-tmiem ta' din is-sessjoni nirringrazzja lilkom li segwejtuna, nirringrazzja wkoll ma' ġenbi lin-nutar Robert Aquilina li għal darb'oħra bil-paċenzja kollha assistina f'dan il-proċess. Ma' ġenbu wkoll hemm is-Sinjura Diane Merċieqa li kienet tikteb l-ismijiet ta' tfal fuq il-listi tal-iskejjel u li hemm ukoll fuq il-computer kienet iddaħħal l-għażliet tagħkom fuq id-databases tal-iskejjel għandna l-Surgejtu Farrugia. Warajja wkoll għandi lis-Sinjuri Annalise Vella li kienet qiegħda tgħaddi telefonati li konna qed nagħmlu lilkom li kienet qed tgħaddihom lili hawnhekk ġewwa l-istudio. Għandna l-Father Mark Ellu li huwa l-surmas ta' seminarju ġewwa Rabat li nirringrazzjah li kull darba mhux biss jieħu ħsieb l-iskola ma jiġi jagħtina daqqatit. Napprezza ħafna għandna l-Miss Amelia Kallejja wkoll li tiġi tgħinna f'dan il-proċess ta' dħul ukoll, u warajja għandi wkoll is-Sinjura Cynthia Kassar li tieħu ħsieb l-uffiċċju dħul fl-iskejjel tal-Knisja, tieħu ħsieb dawn il-proċessi kollha u d-dettalji kollha li jinvolvi. Dawn huma n-nies li konna fl-istudio barra n-nies tal-Wimedia li nirringrazzjahom ukoll tal-kollaborazzjoni tagħhom. Nirringrazzja wkoll is-Sur Patrick Abdilla li mis-segretarjat kienet iwieġeb ukoll it-telefonati tagħkom, uffiċjali oħra mis-segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija, uffiċjali fil-Kurja tal-Arċisqof u l-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja. Nawguralkom suċċess u l-aħjar affarijiet għat-tfal tagħkom fil-formazzjoni, trobbija u l-edukazzjoni tagħhom. Nawguralkom il-ġurnata tajba.